Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna għal podcast ieħor. Illum ħan iddiskutu dik li tissejjaħ The Cosmic Chessboard, bażikament mis-sistema ta' kif taħdem id-dinja tagħna, ta' kif nies fil-poter jikkontrollaw l-żgħir. U magħna llum għandna lil Kevin Falzon xi preparajtilna llum. Illum naħseb ħan iddiskutu naqra suġġett. Għandna suġġett jaħraq illum. Nisperaw illi ma noħorġux minn hawn jekk insibu t-tajjers jew mifquwajn. Le, ta' naħseb jiena ħajkun hemm ħafna ħanoħorġu ħafna għajnuna. Għaliex jiena inħares lej minn aspett psikoloġiku. L-umanità issa qed tgħix f'gidba taf, però ma tix taċċetta minħabba li kondizzjonar li trawwemna fih. Sewa allura jien naħseb mhix l-ewwel darba li persuna issa nagħtu t-titlu ta' din il-podcast ta' din is-sezzjoni minn hawn ftit ieħor. Naħseb jiena mhux l-ewwel darba kien hemm persuna illi issib ruħha weħda għal mod tal-kelma u tajt imma jiena qed ngħix fil-verità jew qisni qed niġi immanipulat jew inkella biex indawwara minn aspett li jista' jifhem ieħor, jista' jifhmu kulħadd. Imma alla veru jeżisti kif tallimna jew jista' jkun li hemm affarijiet oħra. Allura meta bniedem jiġi f'din il-mistoqsija, issu tiftaħlu ċertu bibien. Però mbagħad is-sistema tidħol bħal barri u issu terġa' talqalek dak il-bieb. Għax li kondizzjonar hekk jagħmellek bażikament, inti tant tkun tgħix ġo box mentality illi tirriġetta dak li jista' jgħinek milux tfajt fuq il-Facebook tfajt ritratt ta' xi ħadd tagħmel tatu anġlu hawnhekk u jinnaf xitan għadu l-għadu tal-uman minn aspett simboliku isfel. Sewwa ġifieri għandek wieħed qed ifesfislek il-ħażin u inti ma tafx li hu ħażin. U mbagħad għandek it-tajjeb qed tifesfislek it-tajjeb u dejjem tinjorah. Mela inti aħna x'nagħmlu dejjem immorru fuq in-naħa tal-ħażin. Bażikament aħna dejjem morru fuq in-naħa tal-ħażin. Jiġifieri jekk tara d-dinja kif inhi miexja, kif ridnija din id-dinja. Il-bniedem vera għandu free will. Taħseb li vera għandna free will aħna? Mela, naħseb jiena illi aħna għandna, iwa, profondament għandna, però dik il-free will qed tiġi misruqa. Qegħdin niġu misruqa minna kif eżatt nitwieldu. Fatti aħna isek jiena fisek tħall ġo supermarket. U meta tara l-prodotti fuq l-ixkafef dawk qishom aħna. Kulħadd barcoded. Eżempju, is-sit tal-ħanut jaf eżatt fejn qiegħed kull prodott. Jekk għall-mod tal-kelma jien naf jiena għandi ID card. U ngħidu tal-pajjiż, il-gvern jaf kollox fuqi. U llum bażikament bil-mobiles li għandna bit-teknoloġija jafu fejn mort u x'għamilt. U jekk kakkejċ u jekk pixxejċ. Kollu anke tixgħal id-dawl ikunu jafu. Bażikament jekk wieħed jgħix fis-sistema il-free will jgħidilha bye sakemm ma tkunx konxu, jekk tkun konxu, ejja ngħidu qiegħed fin-nasba nofs għax jiena għalija xorta qiegħed ngħix fin-nasba. Sewwa. Taf kif nara Kevin, jiena naraħħa li l-bniedem vera għandu free will, imma free will ikkondizzjonata tajli f'liema sens. Jekk jiena lilek niġi ngħidlek isma' jekk ma tixrobx dan il-fliexkun tal-koka jew whatever, ngħidlek ma tistax tmur għax-xogħol, ma tistax tieħu tfal l-iskola. Taf, rajnija ġrat ftit ta' snin ilu dil-ħaġa. Naf li forsi ħanoħloq kontroversja, ma il-COVID jiena rajta bħala
tip ta' ħanajtek program mentali fejn zammew il-bniedem ċertu biża, qabela kien hemm ħafna affarijiet oħra, ma ninżewx kien hemm l-ISIS qabela, kien hemm il-Y2K qabela. Ġifieri il-bniedem dejjem min nista' fuq dak li kif sirt inħobb nużaħħa jien, dak li inti sejħilhom in-nies ta' bla wiċċ. Illi dejjem qed iżommu il-popolazzjoni fil-biża. Għax il-fatt li inti qed iżomm in-nies fil-biża tiżommhom ħanajdu hekk ignoranti mhux ignoranti imma aspett intelligenza. Eżatt. Ignorant fis-sens li jekk inti qed iżomm għandek annimal dejjem żammejtu d-dar ma jafx hemm barra. Sewwa, jien nħobb inġib dak l-eżempju birds living in a cage think flying is a sickness. Ġifieri jekk inti ma tafx hemm barra, inti taħseb illi dak li qed itir hemm barra huwa marit. Għax inti dejjem ngħix ġogaġġa. Tista' tkun gaġġa tad-dieb. Kontroll assolut. Ġifieri, li rid ngħidlek jien hija di li aħna vera forsi maħluqin jew ġejna kreati bil-free will, imma jekk jiena lilek il-free will tiegħek, niġi ngħidlek ara Kevin. Ngħidlek inti tista' tiekol mis-siġar kollha. Imma jekk tiekol minn dik, inti ħadd tmut. Mela jiena x'għamilt, jiena qisni li t-tifel tiegħi tajtu karozza, krejajtlu karozza. U nħobbu t-tifel tiegħi u tajtu karozza. Imma tlu ara u buttuna ħamra kbira daqshekk, ta' fasiex ta' għax tisplodi l-karozza. Kif taraħħa inti dik? Naħseb kif qed tispjega inti, qed tispjega tajjeb ħafna. Il-fatt illi aħna għandna il-fakultà tagħna għandha skow kbira ħafna li nistgħu nitfgħu lilna nfusna f'test ħanajdu hekk biex naraw hekkux is-sistema għax qed tikdibilna jew le. Naħseb aħna għandna dik il-free will. Però l-ikkondizzjona li diġi semmejt illi aħna qegħdin ikkontrollati il-ħin kollu, dak li jkun jew ma tgħaddilux minn moħħu li jittestja lilu nnifsu jew inkella bħal eżempju di tal-out of body. Jiena nintaqa' ma' nies illi sirt magħruf ħafna li għal-out of body peress li introduċejta, mhux qed ngħidlek li introduċejta jien, però naħseb jiena kont l-ewwel wieħed li tkellem fuqha pubblikament fuq it-televiżjoni u fuq podcast. Allura jien naf dak li jkun jgħidli imma din hija xi ħaġa illi mhijiex normali jgħidulek, sewwa allura qed tipprova xi ħaġa jien naf tal-infern, tad-dimonji, affarijiet ta' xjaten, fimt? Jiena ngħidilhom imma jekk din hija parti minnek, kif qed tgħid inti tal-karozza. Jekk din hija parti minnek, kif ta' xjaten? Jekk jiena tajtielek, jekk jiena għandi computer, sew għandi programm. U jiena programmajtu dal-programm biex jagħmel ċertu affarijiet. Imma ġo fih għandu hidden program. U dan irnexxielu dal-programm jinduna b'dak il-hidden program u qed jużah. Jekk jiena l-programmer, in the first place, jekk jiena l-programm tiegħi l-AI jgħidlu li trid, rittu ma jużax dak il-hidden program, għaliex inti jelu in the first place. Għaliex niktab dak il-code biex jista' jaċċessa ħadd ieħor. Fimt? Għax jiena nħares li Kevin u wara kux ħataqbel miegħi. Għax hawn ma jħux pjaċir jismaħħa ngħidha dil-kelma. Illi aħna ngħixu ġo ħabs. Tajli f'liema sens ħabs. Inti jista' jkollok ċella tad-dieb, xorta ġo ħabs qiegħed. Sewwa. Jien naraħ ħajja li għandna ċertu kundizzjonijiet illi inti laqqas tista' tmur pereżempju off the grid. Għax pereżempju aħna Malta, there's nowhere to hide. Ħajdu kif inhi. Imma llum kif għadt inti smartphone, smartwatch, smart car, smart meter. Illum anke l-Wi-Fi u dina mhux qed ngħid xi ħaġa xi conspiracy theory ta' il-Wi-Fi illum jista' ipinġi stampa ċara kristall ta' xemm ġewwa wara l-ħitan. Hemm apparat li jista' jaqbad il-Wi-Fi waves, daw il-Wi-Fi ma fejn jgħaddu jduru miegħu u jpinġilek isu tip ta' LiDAR sewwa. Ġirlhom il-ġurnata kif inġejna. Anke ġoddarek tajli qed jagħmluha ma nafx, ma jistgħu jagħmluha iva. Jekk irridu jisimgħu x'aħna ngħidu jiena u inti bħalissa. Insa li hawn il-mikrofon, jiena dirajta tiġri lili.
Inkun qiegħed pereżempju x-xogħol, il-kollega tiegħi maritlu l-washing machine u minna kwarta mpallaw fuq il-washing machines. Daħal fuq Facebook, ħlif reklami ta' washing machines ma jarax. Tibda tgħidli ma diġrat li nhar is-sibt li għadda, pereżempju, qed nitkellem ma' persuna fuq xi ħaġa nsejt x'kienet, qabad il-mobile qalli jara daqsxejn. Qalli fuq xiex bdejna nitkellmu. Issa proset għamil punt verament tajjeb inti. Ġifier ara kemm ma tistax taħrabilha din is-sistema. Hawn min illi qasbis jgħadulu dawn l-affarijiet minn moħħu jgħidlek jistra naqra llum kemm huma konvenjenti t-teknoloġija kemm intelligenti. Jgħidlek eżempju jien naf għal tal-kelma irid infittex gitarra ta' ċertu modell, ta' ċertu stil, ta' ċertu għamla. Pop! Ara naqsa ma nitkellem qed itella li kollox. Ma għamel 1+1, ġifieri inti illi jettajt, qed jagħmel 1+1 no, u inti ma tista' taħrab minn imkien assolutament. Rajthom it-terms and conditions ta' Instagram? Le, ma rajthomx, però nista' nimmaġina. Jiena ara ħanidħol daqsxejn biological warfare, mhux neċessarjament gwerra, imma gwerra li tidħol is-saħħa tal-bniedem sewwa, illum insibuha minn kull aspett kemm mill-ikel mid-deterġenti ħafna affarijiet sewwa. Però min nidħlu daqsxejn minn aspett ta' farmaceutika. Minn aspett ta' farmaceutika mhux kif naħsbu aħna x'il-farmaceutika hemm ħafna livelli negattivi kif tista' kif jistgħu japplikawha. Sewwa, għandek eżempju l-biochemical warfare. Dik tidħol ħafna l-farmaceutika ġo underground laboratories fejn qed jivvintaw dawn il-viruses u mbagħad jirreleasjawhom fil-pubbliku. Dikka farmaceutika li farmaceutika distruttiva immens. M'għandekx għalfejn jidnaf jivvallina għalek l-ilma u joqgħod iġalek kif qed jagħmlu hawn Malta issa. Qed jgħidlek isma' l-ilma tal-vitt tajjeb ta' l-ilma tal-vitt tajjeb għandi l-filter tiegħi alla sar l-orange. Bir-rispett kollu. Tajjeb. Dik li noqogħdu ngħidu l-ilma tal-vitt tajjeb. L-ilma tal-vitt tajjeb bħala toma jew bħala s-saħħa. Bħala xejn. Għax jiena bir-rispett kollu jiena mmur niftaħ il-vit. Riħa tinten, ġieli xammejt riħa ta' dranaġġ, riħa odju, jodajn, sorry. Bil-Malti ngħidu riħa odju. Riħa ta' klorin, dik oħra pereżempju. Mhux ovvjament il-klorin. Dawma kollox, fluoride. Fluoride bla dubju. Jiena qed ngħidlek, jiena għalhekk qed ngħidlek. Din nixtieq nidħol daqsxejn fi iżjed fil-fond. Però jiena mhux qed ngħidlek illi naf, però ma neskludix illi kif saru pajjiżi oħra speċjalment l-Amerika ġol bjar tagħna, ġol l-imħażen tagħna tal-ilma qed iżidu l-fluoride ukoll. Għal xi issa qegħdin jirreklamaw l-ilma tal-vitt daqshekk. U mbagħad tiġi il-professoressa tas-saħħa u tgħidlek b'sempliċi filter. Għax sempliċi filter. Sempliċi filter jiena għandi il-xejdulu bħalissa. Il-reverse osmosis. L-araw fih xi 4 stages. Da, mhux sempliċi filter. Ġifieri. Biss fl-aħħar stage għandek il-membrana. Ġifieri min jaħasla min jemminhom il-dawn in-nies għax il-ħaġa n-nasba qedaw. Iżjed ma jkunu ta' kariga għolja, in-nies iżjed hemm tendenza li jemnuhom. Mbagħad niġu niftħu qalbna jiena u inti ma' xi ħadd, imma aħna maħna xejn. Aħna mġiena aħna. Qed tifhem? U kif jaraw kienu dok mhux qiegħed sew ta' dak joħroġ jgħid. Mela ħanejt xi ħaġa ħafna gravi. Sewwa. Ħanibda x'kien jisimha dik il-marda bħalissa. F'kienet xi 2000, jekk ma nixseb xi 2000. Sadhom kemm skoprew il-Parkinson ġol-Afrika. Kif? Il-Parkinson it's a man-made disease, issa għaluha. Daqs kemm hemm ara il-COVID nafu bija li man-made. L-AIDS nafu bija li man-made. Hemm dik tal-Afrika bħalissa, x'isima bħalissa wejja. All right, 2006 kienet dik. Mirko. L-Ebola, proset. L-Ebola, dik darba minnhom rajt video. Sewwa. Din il-virus teżisti. Il-virus teżisti. Però mbagħad huma jinflejtjawha. Għal skop biża' psikoloġika. Darba minnhom rajt video ta' tifel żgħir Afrikan miexi jintefalek mal-art u jgħattuh
bliżar abjad. U miegħu ikun hemm mijiet ta' nies taħt liżar bojot. Etta parsi mejtin daw. Alright. Etta parsi, mhux mejtin daw. Dan mbagħad jibda jiġbidlek u mbagħad jitfawhom fuq l-aħbarijiet. Fil-Covid, kif inhu? Fil-Covid rajna ħafna affarijiet ħana sal għalija tal-Covid, però tal-Covid issa għandi daqsxejn ta' proċess nixtieq nirrakkontah sewwa. Ġifieri, meta persuna li taralek l-aħbarijiet il-medja x'qed tagħmellek idbieħlek dak li tridek temmen. Mhux U sfortunatament. Fidej minn qegħdin il-medja. U fidej f'daw ta' blawiċċu. Kollox fidejhom hija eżempju. Aħna għandna tendenza. F'kull pajjiż illi kif jiżgara daqsxejn il-gvern mhux aspett ħammorru minn aspett li qed isir kullimkien minn aspett globali sewwa. Aħna qed narawha kullimkien din tal-ċiviltajiet jitħaltu u l-kulturi jitħaltu, din mhix xi ħaġa illi jrida jew nkella ħaseb fuq għall-gvern, din hija ordni ta' bil-fors. Illi l-gvern tagħna ma jistax jgħid le, dik hija ordni ta' bil-fors. Però aħna ngħidu għax il-Bobby u mhux il-Bobby. Da ma għandux għażla, da, però jiena l-għażla ntieru taf meta hu kien jafal xi xdieħel. U jekk verament ta' intern pożittiv jgħidlek jiena għandi l-kuraġġ nagħmelek in-nies immor inxammar il-komma u ngħidu mara ħanieħu l-vaċċin tal-Covid biex in-nies inħajjarhom jeħduha għax dak mhux veru ttaqqab. Mela allura dan id-deċiżjoni għandu kienet illi jitla xem fuq u jagħmel dan id-deni lin-nies għax in-nies hemm barra ma jafux x'inhu jiġri, mhux veru jafu x'inhu jiġri. Ħalli rakkonta daqsxejn l-istadju ippermetti li waħda kit għax hawn affarijiet veru importanti li dun noħorġuhom fil-pubbliku. Issa barra nafhem nies li mhux se jaqblu magħna, jew inkella ħnitfaħ fuqi ma jaqblux miegħi, però il-verità ma tistax nariha. U ħanejda wkoll di jien m'għandi l-ebda evidenza, però minn għandu moħħu fejn sib post qiegħed dawn affarijiet se jifhimhom. Mela, il-fażi, il-proċess ta' kif saru t-titqib sewwa saru b'dan il-mod kien hemm 3 fażijiet. Di kif qed nara jiena. Mela l-ewwel għamlu kampanja sħiħa ta' biża'. Sewwa u jekk jogħġbok il-vaċċini kienu preparati bil-lest. Sewwa. Din li kienu jgħidulek isma' f'5 xhur għamlu l-vaċċini meta normalment biex jittestjawlek u jagħmlulek proċess kieħ ta' 5 snin u 10 snin biex jagħmlulek vaċċin u mbagħad jittestjaw fuq l-annimali biex jaraw x'reperkussjonijiet ikun hemm, dawn għamluhom f'5 xhur mhix veru dawn kienu lesti. Dawk għal xiex għax kienu jafu meta se jitilqu il-virus u kollox. Dawn dik kienet lesta. Dik kienet premeditata sal-inqas dettall, però mbagħad ħarbitilhom idejhom u l-pjan ma rnexxilhomx. Issa, il-fażi kif saru t-titqiba u Malta saru hekk. Mela qasmuhom fi 3 fażijiet, fi 3 stadji. Għandek l-ewwel stadju jgħidu eżempju, isma' mela għandek għal-mod tal-kelma ta' ħanaqbad u nivvinta l-figurina, mela l-ewwel 10,000 jiġu f'medda ta' dan ix-xahar u dawn ituhom placebo. Naqra ilma. Sewwa? Mbagħad it-tieni 10,000 imorru jtihom nofs doża. It-tielet 10,000 jmorru u jtuhom id-doża kollha. Mbagħad in-nies ta' finti jibdew jitkellmu bejniethom. Dak li ħadu il-placebo x'ħassejt inti? Xejn ta' ma ħassejt xejn. Veru l-istrina, xejn ma ħassejt. Amma dawk li ħadu n-nofs doża xejn dan bitli naqra idejja u ifhem xejn ta' barra, dak li ħadu d-doża, il-alla xamlek li kisritni. Mela tifhem x'inhu jiġri? Issa. Jilla jiena laqas il-mara, aħna ħadnihom. Kellna naħduhom kif inkontra qalbiet ngħidha ġifieri. Ġiena nkun onest miegħek, jiena ma nafx ħadux u ma ħadux u minn ħaw minn ma ħax, ġifieri dik mhux ħa nidħol fiha. Però jien li nista' ngħid jiena li jiena ħadthom it-tlieta li huma. U ħadthom għax ħanarġa' ngħidilek kien hemm il-kundizzjonijiet. Sewwa ma stajtx insiefer kien żmien fejn kont qed inbiddel il-ġob l-ewwel ħaġa li talbuni. Ħafna li seġralhom imsiekenu. Ġew darhom beżżawna għax it-tifla tiegħi vulnerabbli, allura ġaluna noħdu aħna kelli l-omm u l-missieri kienu vulnerabbli, allura jien ma rridx noħodha, jien b'saħħa ma rridx noħodha. Anzi jiena waħda mir-raġunijiet għalfejn tlaqt
mhix mill-ġob li kelli qabel dan kienet propju maħabba l-Covid. Jien tlaqt fil-Covid. Jiena bdew jitolbuna l-vaċċini. Issa, jiena ma rridx noħodha. Sfortunatament pressure mill-mara, pressure mill-familjari, pressure anke ġifieri mis-soċjetà kelli noħodha għax kont ħanispiċċa an outcast. Għala ġabuni f'sitwazzjoni Kevin fejn jiena free will u mhux free will ġabuni f'sitwazzjoni, poġġewni f'sitwazzjoni fej bħal anġlu ta' fuq il-Christmas tree. Bid-daħqa f'wiċċi u bil-lasta f'sorbi. U kelli noħodha. Issa ħanajdilek jiena ma kisrunix. Ma kisrunix. Ħadthom it-tlieta u mamluli assolutament xejn. Però ħanajda pubblikament mhux ħanqod niddejjaq. Minn kemm ili li ħadthom ħajti saħħti niżlet dejjem għajjien kif tajda moħħi fogjat, ġieli fogjat. Jiena smajt ħafna stejjer minn għand nies. Issa ovvjament ikun hemm taf inti min ikabbara. Però hemm nies illi naf l-karattru tagħhom u jiena ma nimmaġinax li qegħdin jagħġbuhx, nista' l-affarijiet tagħhom nies jiġifieri illi ma jħobbux jesaġeraw l-affarijiet jgħidhom kif huma. Il-ġirien tiegħi stess, nafhom jiena, ġifieri spiċċaw ġew il-ġir, hemm persuna. Naf ieħor illi jipparalizza minn u l-isfel wara l-Johnson & Johnson. Sewwa. Jien il-mara kemm ilha ħadet il-Pfizer ma tollix idea, pereżempju x-xellugija. Għada sal-lum. Allura dawn għax hemm ħafna fatturi illi ħafna għax il-ħaġa li rid ngħid, dak il-proċess li rid ngħid jiena il-mod kif qasmuhom biex il-bniedem ma jtuħx jifhem, għalhekk jiena qed naħseb li qasmuhom fi stadji, issa ħankompli jelek di sewwa biex inti qasmuhom f'dawk l-istadji ħalli għal-mod tal-kelma isma' Inti tajt ma mlitlu xejn jara l dak ma ħanoħodha jien. Dik waħda, però il-riżultat tal-ħażin ma joħroġ kollu f'daqqa f'kulħadd. Għax ovvjament mbagħad in-nies jgħidu isma' anke minnu iblaħ ħajrealizza jgħidlek il-Madonna kif kulħadd qed imut jew kulħadd qed jimrat jew kulħadd spiċċa bin-nervaturi mnejkin. Sewwa xi ħaġa mhijiex tajba żgur, allura tawhom fi stadji. Sewwa mela dak li laħal ilma u mbagħad fit-tieni fażi taw nofs doża. Mela l spiċċa xorta ħada. Dak li fit-tieni fażi tal-ewwel stage ħa id-doża kollha taw it-tieni doż issa. Dak li ħall-ilma taw in-nofs doża. Dak ta' waraj ħad doża kollha issa u liħor ħa żewġ dożi. Sewwa, mela inti f'dawn il-fażijiet ara kemm issa jiena kontra t-tabib. Dan it-tabib sparixxa anke videos tiegħu neħħew fuq il-YouTube sewwa probabbilment ħadulu l-liċenzja biex jipprattika l-mediċina u da bida jgħid illi inti kull vaċċin li ħadd bida jispjega b'dan il-mod se tinqoslok 10% mis-saħħa tiegħek. Tajjeb? Issa jekk għal-mod tal-kelma inti jiena kemm kien hawn vaċċini għax imbagħad ħarġu l-boosters. Tlieta għandek. Imbagħad ħarġu l-boosters. Imbagħad ħarġu għandek it-tielet wieħed booster kien? Le. Ejwa, tielet wieħed booster. Jiġifieri kien hemm xi 4-5 kollox. Tlieta ħadd. Tlieta kien hemm bil-boosters kollox? Kif jista' jkun? Jien tlieta biss ħadd. All right, mela kien hemm tlieta. Issa. Dawk ħadd jien. Kemm minn għalija kemm kien hemm all right, għandek raġun, iva. Jiġifieri inti kien hemm tlieta u mbagħad wara dawk il-tlieta mbagħad toħodha kull 6 xhur. Kull sena. Kull 6 xhur kienet dik. Kull sena tieħu oħra jekk trid. Għax kull 6 xhur tiskadilek għax niftakar il-professoressa tgħidha di. Kull 6 xhur tiskadilek u titterġa' tmur u fl-istess meta qalita il-Ministru tas-Saħħa kien qal illi lħaqna herd immunity
Kif irħaqna herd immunity? Jekk inti fl-istess ħin ejja tħarrax ir-restrizzjonijiet. U mbagħad xahrejn wara bdejna l-kampanja elettorali u għal-madof jisu muxejn. Kulħadd mela 35,000 qudiem Kastilja. Għaddejju maskli. Jiena qlajt żewġ ċitazzjonijiet il-belt. Jiena qatt ma qlajt xejn, ma qatt ma lbist tal-maskla. Jien ma nbistiex għalhekk qlajt żewġ ċitazzjonijiet il-belt, waħda minnhom ġietni €100. Jien l-isbaħ żmien ta' ħajti il-COVID. U anke jien. L-exhibition tiegħi ħadimta fil-COVID. Għax jien kont noħroġ f'5 ta' filgħodu. Ma kien ikun hemm ħadd. Nista' nipparkja f'nofs ta' triq jekk irid nagħmel roundabout il-karozza, kont immur niġri l Ara naqra tajja ħasra n-nies. Ara naqra n-nies kemm jemmnu fis-sistema. U ġrejt. Ġifieri ara, issa qorrajt minn dak mill-vaċċin law nistgħu ngħidu li kien hawn ħafna qawmin. Nis ħafna realizzaw. U bdew jitlu f'affarijiet. Kif? Sabu ruħhom weħedhom. Eżatt, ġifieri di tista' tgħid illi kienet speċi ta' katallist. Sewwa, din qajmithom din kienet il-gambetta li ħaddu biex iqumu miswidija d-dawl. Però ħafna minnhom imsieken kellhom ibatu l-konsegwenzi. Għax jiena naf nies li jgħidu l-isma' jgħidu li kieku nista' nagħmel reverse. Ma għandekx ċans noħodha. Jill-ewwel wieħed kif ingħid. Mela dak iż-żmien kienu jemmnu qalbhom u bruħhom kollha fis-sistema jgħidlek issa daqs dan noħodha. Mela. Ġifieri x'ġara hawnhekk? Tilfu l-fiduċja kollha mhux fix-xjenza għax ix-xjenza tajba bħall-okkult skont min juża. Mhux hekk. Qed tifhimni? Min ħajuża xjenza jekk ħajuża xi ħadd għandu intenzjonijiet negattivi u sewet mela x'tippretendi li ħajoħroġ mix-xjenza kattiva sewwa, huma mhux ix-xjenza mhux ħaduha kontra min jipprattika xjenza, mela tilfu l-fiduċja fit-tobba. Kevin, inti taħseb li d-dinja hemm xi ħadd għandu xi depopulation agenda? U milux għamilt video jiena bażiku hekk taf inti homemade fuq il-Facebook. U spjegaj daqsxejn is-sitwazzjoni. Il-depopulation agenda fil-fema tiegħi jiena studjajta, tħall daqsxejn fiha fil-fond. U kont ippubblikajta wkoll fit-2014 fuq mill-kotba tiegħi Quantum Gnosis. Issa, mela, għandek l-ewwel fattur illi bdew joħorġu heads of state u qed jgħidu illi hemm bżonn jgħidulek when the time of the culling comes, we have to hear the call and act. X'jiġifieri di, meta jasal il-ġurnata tal-ħsad, irridu naħsdu. Sewwa? U dawn taf minn beda jgħidhom? Bdew jgħiduhom nies illi huma meta ngħidu heads of state, jiġifieri ministri, presidenti u gvernijiet u monarkiji u aristokraziji fid-dinja. Sewwa, ġifieri dawn tarġa' mhix huma dawn għandhom l-ordni. Għandhom l-ordni. Din l-istess ħaġa bħal meta nsemmu New World Order. Dik ħansaqsik. Mela inti qed titkellem fuq head of state. Għax jiena fil-bidu introduċejt din il-detallum bħala the cosmic chessboard. Mela inti issa hawnhekk qed titkellem fuq il-pieces ta' wara, ir-reġina, il-żiemel, it-torri, il-pons huma the commoners, in-nies iż-żgħar. Hemm chess master u minnu, min taħseb li huwa chess master? Meta tgħid il-chess master ġifieri il-ħajja echelon ta' fuq net. Eżatt, ħajja echelon. Nimmaġina li hemm, però ngħidilhom tabloġ daqqas tal-ora ġerarkija ma jafu min huma daw. Però immaġina inti. Ħalli n-nies jifhmu. Meta din nitkellmu aħna x'edin ngħidu dawk li inti ssejħilhom ta' bla wiċċ. X'inhuma huma il-pons, huma il-pieces ta' wara. Ara, mela, biex nagħmluha biex nirriduċuha minn aspetti żjed bażiku, mela għandek il-pop, ara, għandek il-fqir. Il-fqir litteralment fqir dak li qas għandu xi jiekol, qas għandu saqa' fuq rasu. Mela dawk qed iservu bħala deterrent għal dawk in-nies li jaħdmu biex ma jetażnux dawk in-nies li jaħdmu u jibqgħu jaqtfu ħalli ma niġix bħal dak jiena. Fis-soċjetà. Proset, kulħadd għandu għalhekk aħna ngħixu f'ġerarkija. Ma jistax ikun kulħadd tabib, ma jistax ikun kulħadd avukat. Le. Però dawk qed iservu bħala deterrent biex jiena ngħid isma' ma rridx niġi f'dak l-istat u nibqa' nkun skjaf tas-sistema. Sewwa, issa mhux qed ngħidlek il-Prim Ministru u l-President mhumiex skjavi tas-sistema, però dawk aristokrazija, dawk qed igawdu. Sewwa għax inti għandek ġerarkija sħiħa. Issa terġgħu tgħid fuq il-President u fuq il-Prim Ministru, inti għandek
palma ħna nsejħu l-Unjoni Ewropea jew l-Istati Uniti. Għandek l-Unjoni fil-kas tal-Unjoni Ewropea, għandek il-Bord tal-Unjoni Ewropea, għandek il-President tal-Unjoni Ewropea. Dawn qed jikkmandaw il-Presidenti u l-Gvernijiet tal-Unjoni. Sewa? Terġa' fuqhom, dik. Terġa' fuqhom, żgur. Din għandek hemm xi 4 livelli oħra fuqhom, imma mbagħad iżjed ma titla' l fuq, iżjed ma tkunx taf min huma daw. U iżjed ma titla' l fuq, iżjed jonqos in-numru, ġifieri jista' jkun ukoll il-fatt illi mhux fatt insomma min jafhom dawn l-affarijiet, jista' jkun ukoll illi dawk illi għandhom kontroll assolut huma ftit minn nies. 200-300 ruħ kollox li jikkontrollaw 7 biljun ruħ. Però inti bħalma eżempju tara kif taħdem fabbrika. Inti għandek sit wieħed, però mbagħad jew inkella pajjiż għandek il-Prim Ministru u l-President sewwa fil-każ ta' Malta u mbagħad għandek il-Ministri u mbagħad għandek il-Kunsilli Lokali u mbagħad għandek soċjetà sħiħa bbażata fuq ġerarkija. Issa hemm fuq aħna nafu minnu l-Prim Ministru tagħna, però f'każ globali aħna ma nafux minnu hemm fuq. Issa jiena qed inti aħna provantihom wiċċ. Issa jekk hemm xi ħadd fuqhom, terġgħu tgħid ma nafx, il-Knisja Kattolika u r-Rothschild. Dawk it-tnejn għali dawk it-tnejn li jimmanipulaw iċ-chessboard globali. Issa jekk hemm xi ħadd fuqhom, tabla wiċċ ma nafx, però r-Rothschild min jafhom biex il-familja komunità. Jimmilux bagħtet li friend request waħda de Rothschild laqas aċċettajta. Barra Rothschild għaxa tissemmi Rothschild Bilderberg Soros Pero Soros dak pupazzu ukoll anke Bill Gates. Pupazzi għax tiġdejk li għandu jinnaf 200 biljun. Dan hemm ħafna fuq. Eżempju jiena naħseb Kevin illi fid-dinja once li inti tikkontrolla tieħu taħt idejk. Banek, edukazzjoni, aħbarijiet, farmaceutika. Kollox fidejhom, eżatt. Inti tista' tilgħab iċ-ċess kif trid. U l-istess sit li qed tfejqek hija l-istess sit li qed mardek. Proset dik. Jekk jiena ħajkoll l-edukazzjoni f'idejja, jien in-nies tiegħi nallimhom dak li rrid jien u naħbilhom dak li rrid jien. Aħbarijiet, dik li tissejjaħ di political viewfinder. Aħna nisimgħu l-aħbarijiet u nisimgħu l-aħbarijiet ta' fazzjoni għax l-ebda naħseb tal-ġurnalizmu kumpanija waħda biss li hemm li hija indipendenti, il-bqija kollha owned by dawn ħanajdulhom hekk tabla wiċċ. Però jiena nitkellmu aspett globali, u aspett globali, mela. Aspett globali qed nitkellem jien, però jiena naħseb li forsi ħanamel pass fid-dlam miegħek. Taħseb li xi ħaġa mhux xi ħadd, xi ħaġa oltre fuq kollox u kulħadd. Iva, di isu daqsxejn. Naf li forsi ħadd instama naqra żgħira stramba. Naqra stramba ħafna. Mela, il-ħajja mhijiex fiżika kollha. Sewa, u meta ngħidu. Nixtieq tidħol fiha tgħaddi għalhekk. Meta ngħidu mhijiex fiżika, il-ħajja hija kollha fiżika anke minn aspett spiritwali, però għandek densitajiet differenti. Eżempju, aħna qegħdin fiżiku dens ħafna, materjali dens ħafna. Titla fl-astral għandek fiżiku li inqas dens mir-realtà fiżika, mir-realtà solida. Bad titla fil-5 dimensjoni għandek realtà oħra li inqas densa sewa, però xorta fiżika. Taħseb li dawn ix-xi ħaġa saħansejħulhom entitajiet, ħallintuhom label. Taħseb li dawn l-entitajiet l-għonet ma jistawx jindaħlu fil-ħajja tagħna, però jistgħu jinfluwenzawna. Ngħidlek li jindaħlu mhux ħażin jindaħlu. Indirettament naħseb jindaħlu jien. Naħseb jiena direttament ħafna jindaħlu. Jekk għal-mod minn aspett indirett, mhux bħal meta eżempju jiena qed nifhmu l-punt tiegħek, naħseb indirettament, però jekk l-ordni ma ssirx, jew l-ordni ma tingħatax, jekk għal-mod tal-kelma jiena tajt ordni mhix lil dak ta' taħti, tajt ordni lil ta' taħti. Sewwa, dik tiġi ordni lil ta' taħti indiretta u xek. Ma tajtulux diretta jiena għattil ta' taħti biex jagħti ordni lil ta' taħtu. Why bark when you have a dog, all right. Mhux hekk kont qed ngħidlek, jiena li rid ngħidlek hija.
Illi hemm entitajiet. Issa jekk tidu sejħulhom għajdulhom li trid ta' U jgħidulhom li jridu. għajdulhom li trid. Imma li ħarsu lejn id-dinja tagħna bħala playground, bħala chessboard, bħala logħba. Fejn huma direttament jindaħlu sa ċertu punt, għax il-bniedem għandu l-free will tiegħu. Imma jitfa' choice fidejn il-bniedem. Ġifieri, jiena nista' lilek niġi ngħidlek Kevin, ngħidlek ħanamillek pjaċir. Iva, ngħidlek fi pjaċir, imma mbagħad awtomatikament inti ġejt obbligat lejja. Naqbel taf kif taħdem. Allura inti automatically ġejt influenzat bija minni biex inti tagħmel xi ħaġa għalija. Iva, 100%. U dik tinfluwenza l-futur tiegħek. Nispjegaw ben aspett ieħor. Mela, bażikament din hija l-istess ħaġa tal-COVID. Sew il-COVID x'għamlu lna. Tista' tagħżel ma toħodix il-vaċċin. Brek ma toħodix, ma tista' siefel, la tista' tmur il-ġim, la tista' tmur ix-xogħol, tista' tmur it-tiex, la tista' tagħmel hekk, la tista' tboss, la tista' taħra. Qed tifhem ġifieri daw ġabok ġorokna. Skużi ta' obbligatorja jew le, ħatoqgħod iddur li mal-lewża? Għajdla nista' nagħmel xejn mela, mhux ħatoqgħod tgħidli tista' ma toħodix ta' imma mbagħad ħanarrestawk. Allura qabad għajdli iva taħdem hekk indirettament. Dan kollha lob psikoloġiku. Sewa issa il-ħajja kollek taħdem. Infatti il-gwerer aħna nivvintawhom. Il-mart aħna nivvintaw, però aħna ma nafux li qed nivvintaw, però aħna qed nagħtu l-permess bħal meta eżempju. Jien naf se jippjanaw xi ħaġa di. Daw li jiġdu l-ispag, daw tablawiċ, qed jippreparaw xi ħaġa, u lilek qed jgħidulek sa jagħmlu mill-ewwel u jgħidulok films, flop, f'cartoons, f'reklami. Inti la qed tarhom tinnormal, però inti la qed tarhom u m'intix qed taġixxi kontrihom għax inti mela inti konxu ta' ċertu affarijiet, però m'għandekx fakultà li tgħid isma' għax ovvjament jien naf min ħajoqgħod jaħseb film ħajoqgħod jifliħ biex jara fih xi konspirasija. Inti ħobbaż tara l-film, però mbagħad meta tasal id-daqqa u toħda tgħid tara naqra qiegħda f'dak il-film. Pa' Twin Towers x'bajt nara jiena fuq Terminator, fuq Gremlins, fuq Simpsons. Dew ituna hint wara l-ieħor. Mbagħad wara li ħadnija d-daqqa. Tolejt. Drip feeding. Qed tifhimni ġifieri bażikament li jiġri mela huma jgħidulek sa jiġri. U inti tihom il-konsens billi ma taġixxix bħal meta inti għandek terms and conditions għandek paġna ta' għandek 20 paġna b'xi elf ittra daqs naqra font per eżempju tipa ta' ngħid ħantik dal-eżempju naqra da kollu ta' firma u għaddiet. Mhux kulħadd juża l-application tal-bank per eżempju, mhux kulħadd juża applications fil-mobile. Biex taqbad tagħmel agree. Inti jkollok bżonn l-application. Taqbad tgħidu agree mhux ħanqgħod naqra terms and conditions mhux ħanarhom. Aspaċenzja manna. Aspaċenzja naqrom għandi, apparti minn hekk. Imma l-biċċa xogħol hija li tittuża dil-app. Għandi bżonna dil-app, għandi bżonna għax hekk u hekk. Illum ġejna anke biex tagħmel l-ID card joħdulek il-biometric data tiegħek. Eżatt. Xi 4 ijiem ilu l-biometric data tiegħek kienet xi ħaġa konfidenzjali tiegħek. Illum kollox jħodlok l-iris, saw reading, fingerprints għax għadni mort nagħmel l-ID card, sal-fingerprints recognition. Fimt, 4 ijiem oħra naħseb tidħol l-isptar joħodlok id-DNA jekk mhux tiġi jagħmluha wkoll. ċertu affarijiet jagħmluha diġà iva. 4 ijiem oħra u nispiċċaw anke rittek tidħol fiha di full flows, cash. Jena per eżempju, xarajn ilu għadni kemm kont l-Ingilterra. Pakket chewing gum kelli nixtrih bil-Revolut aw bil-kard. Għax cash imkien, tabella daqshekk, cash imkien. Ġieri, jekk inti ħataqta l-cash mid-dinja, mela currency mhux ħajkun hemm exchange currency jiena u inti ħantik xi ħaġa biex inti tittini xi ħaġa lura. Jekk inti ħajkun diġitali, u ħajġri bħalma ġara Spanja, Portugal u Franza, ftit tal-ġimgħat ilu, blackout totali ma nafx kemm damu. Żgur għax diżastru. Kif ħatixtri? Katastrofi. X'ħajjiġri? Ma t-telet ġurnata n-nies jibda jispiċċawhom l-ikel. X'ħajjiġri? Konfużjoni sħiħa fit-toroq għax dak jipprova jidħol. U din tad-digital cash, dina
B'kazzat oħra fiha. Nismaħħa minn 90s jien. U mela, żgur, mhux Cashless society. Anka infatti il-cards, il-bank cards ilhom li ġew introdotti fit-tmeninijiet. eżatt. Hekk tara l-films Amerikani, tarhom jibblafjaw u joħroġlok il-card u l-wallet u qed ġifieri ara kemm ilhom daw, ara kemm ilha ġejja di qed jitmawilna naqra sakemm ġabuha normali. Lej, ġibu ilek komda ħafna. Per eżempju, jien ħanitkellem straight jien għalija. Jien jekk tittawalli fil-wallet, jien jekk għandi 20 euro cash. Taf li jien għaddi naħdem bil-cash. Fejn nista' naħdem bil-cash jiena? Imma ħanajlek x'inhija, Kevin, xi ħaġa oħra ta'. Ma nistax niġġieldu la ta', però irid ikun hemm maqda unjoni biex niġġieldu. Imma il-cash, ovvjament. Jiena pereżempju l-paga tiegħi jiena nkam wieħed għandi. Paga tiegħi tidħol lill-bank, digital currency. Rajt insibhom hemm in-numri. Jiena kemm urġu ATM, li ħafna mill-ATMs illum qegħdin tant sparpaljati qabel ATM ma' kull kantoniera. Illum ATM biex issibha ġo villaġġ jew raħal saret hekk. Itmur jew issib kju tal-ostja, jew inkella ma taħdimx. Sewwa, mela, illum ġejna ġabuni f'sitwazzjoni fej m'għadniex ngħid cash is king bħalma konna ngħid qabel, illum ngħid alla fuck it men, ħammur inħallas Revolut, mobile card. Dawn l-affarijiet. Fimt? Għalta apposta jagħmlu. Apposta u jagħmluhom komdi jitfaħħilek fuq l-arloġġ. L-istess ħaġa bħal tal-vaċċini. Mhix obbligatorja, mbagħad iġibek darek mal-ħajt. Dik. Naqra. Jiena nħobb insejħela dik, intik il-mistura b'kuċċarina zokkor. Eżatt. Biex nagħmlilek ħelwa kemm jista' jkun ħalli inti taċċetta u mbagħad nazzjonal pjanti. Da jekk toqgħod ħares lejk kull wieħed mazzon li bnajna kollha l-istess strateġija xi rocket science jiġifieri, kollha l-istess ħaġa, jintroduċu ilek u aħna stess naċċettawha. Ninnu jinnormalizzawlek u aħna nsibuha konvenjenti. Insibok u nibdew nużaw mela qed tużaw. Mela sebta komda, mela ħanneħħejhomlek il-cash. Ekku. Hekk m'intix tużhom. Kif tara il-futur tad-dinja Kevin? Diżastru. Le, ma meta ngħidu diżastru. Pereżempju, naf il-liġi li smajtni nitkellem fuq għad il-ħaġa, jiena mhux ħadd nistħenajt, ġifieri prepper. Tajli xi ġifieri prepper. M'intix ħatara li xi pentri mimlija ekel u dak ta' ġifieri. Imma jiena nipprepara dejjem għal li jista' jiġri l-qudiem. Sewwa. Ġifieri, jiena naf li hemm ċertu għandek bżonn ċertu equipment. Għax jiena I foresee in the near future. Mela, in-natura ma tgħinix laqqas, mela ħanibdew minna u solar flares. Bħalissa nafu li x-xemx qed tagħmel ċertu solar flares illi kultant qed tattakka l-magnetic field tad-dinja. X'tagħmel tant hija qawwija li toħloqlok toqba f'din tiddiżrabti għall-magnetic field. U dak il-magnetic field huwa l-protective layer tad-dinja mis-solar rays aw mill-UV lights tad-dinja sewwa. Mela teġektja solar storm laqtet lek parti mid-dinja blackout għax taħraqlek il-grid. X'ħajjiġri mbagħad? X'ħajjiġri? Mela nagħmlu l-ewwel 3 ijiem orrajt, mhix problema. Ġimgħa, xahar, x'ħajjiġri n-nies ħajħorġu fit-toroq. Ħajibda jkun hawn id-delinkwenti fit-toroq, jibdew ikissru l-ħwienet. Daw rajnihom anke fil-films tajli għaliex qed taqbes fil-films. Għax il-films jgħidulek il-verità. Il-films jgħidulek il-verità. X'jista' jiġri? Minn dak il-film Terminator. X'qed jgħidlek Terminator li jgħidu kontrina. L-lum qed ngħixuhom daw l-affarijiet. Jien naħseb li fadallu lejaj biex jiġi konxi. Fadallu ta' ara, ħanajdlek. Jien ngħidlek sa xar snin oħra rebus ikun hawn. Rebus sħiħ ikun hawn. Ara biss li qed jippruvaw inaqsu il-manutenzjoni fiżika umana u qed jirreplacjawha bir-robots dik diġà ħaġa ħażina. Ħanajlek Kevin, meta ma kienx hawn computers u ġew il-computers konna ngħidu. Meta tabbuża mbagħad ħażin. Le orrajt. Imma li rrid ngħidlek jien hija li orrajt illum forsi nirreplacjaw għax qed tajli tirreplacja ħaddiem b'AI. Alright, ma tistax tirreplacja kull ħaddiem bl-AI, AI mhux ħatajlu jaqbad ibajjedlek u ħajbajjedlek naħseb jien. Jew forsi ngħidlek jagħmluha ta' xina anke rajt robot jitfaħħolek mal-ħajt u f'5 sekondi jagħmellek tattoo out pinġija mal-ħajt pittura tal-bliħ. F'5 sekondi jikla romblu hekk mal-ħajt ara. Ejwa. Illa qed jien.
Min jaf kemm tiswa dejjem ma rajta teżisti. Jien nagħmel ġimgħa l-AI. Nitkellmu xi ħaġa żgħira fuq l-AI. Ma nifhimx fuq AI. Teknoloġikament ma nifhimx. Però iva nitkellmu. Però inti fl-arti wkoll bħali. Inti artista x'jiena rajt xogħol tiegħek. Ħansaqsik dil-mistoqsija. Għax di fil-bidu tal-AI kont tkellimt ma' persuna u Malta li huwa l-guru ħabib tiegħi da minnu, ħabib tiegħi ħafna u nirrispettah ħafna. U konna tkellimna fuq li l-AI jipproduċi l-arti. Kif taraħħanti l-AI kapaċi jipproduċi arti? Għax tkun kreattiv u xek. Naħseb jiena l-AI jagħti kollha konxu wkoll. Naħseb jiena. Jekk inti għandek konxu, minn aspetta issa tgħidli konxu x'inhu eżatt. Konxu huwa tantu suġġett il u vastu kompless u infinit biex titkellmu. Però in a nutshell, konxu huwa dak li inti il-tajjeb u l-ħażin tiegħek, dak kollu li inti naħseb jiena robot, jekk bniedem, jekk il-kreatur tar-robot jew inkella tal-kompjuter se jitfalu l-aspetti kollha ta' bniedem ġo fih, ta' mhux bniedem se jiġi. Ix-xjenza ra fejn waslet. Ittija komand u tagħmillek li trid. Issa da ittija komand fl-80s konna ittija komand, illum għallex titilqu jagħmel l-affarijiet waħdu. Imma l-arti tiġi minn aħna lek ngħidula inti you inspire. Għax qed tirreplika ispirata minn xi ħaġa. From the spirit. Jien naħseb il-bniedem u naħseb l-AI. Jien naħseb il-bniedem u Alla u kapaċi jagħmel. Le, dik naqbel miegħek. Kapaċi jagħmel il-meravilji. Ma AI. AI mhux meravilja. Hija AI meravilja, imma li jipproduċilek arti meta l-arti ma naħsibx li jista' jaġixxi bħal bniedem bum. L-AI mhix ħadd ma nafx ta' jista' jagħmel arti. Per eżempju, jekk taqbad ChatGPT u tajlu jektiblek poeżija tal-ostja, jektib it-rhymes. Imma l-arti aħna nafu li tiġi minn ġewwa, l-arti hija biċċa mill-artist. Qed l-ispirtu qed iddaħħal l-ispirtu l-filosofija. Eżatt, għandek filosofija, għandek it-twemmin tiegħu, il-kodba kollha li qara l-istorja ta' ħajtu. Karatteristiċi ħajjin u ħajjin. Eżatt. Robot mhux ħaj. L-AI dana. Però naħseb jiena tant jien naħseb li l-AI jikkopja the human aspect. Jikkopja. U ħantik raġuni għalfejn. Niftakar darba minnhom konna qabadna dal-argument niftakar. U konna minna niftakar kien għamel rajtu jagħmilha jiddiskrivi x'inhuwa imħabba billi iskenja l-internet kollu u jurin u kellu jiġġenera ritratti ta' mħabba. Ġara, meta beda jiffidjaħ x'inhija mħabba, beda jurih nies jitanqu, nies jitbewsu. Ġara, l-AI meta beda jiswipja l-internet kollu, beda jipprova, u da ma jafx x'qed iħoss il-bniedem, imma jara tnejn minn nies manqin, x'beda jtellalu. Boxers jiġġieldu. Żewġ pjanti maqodin flimkien għax in-natura. Le, fimtu l-punti jak iva. Ma jarafx eżatt il-kunċett. Imħabba ma jistax iħossa. Profonda. Le, taqasna fuq x'inhi imħabba fil-verità x'qasna fuq x'inhi imħabba taf tkun kimika ġol moħħ. Issa ċertu punt naħsebha bħalek, però naħseb jiena mhux il-ħadd saba. L-imħabba teżisti, l-imħabba pura teżisti. Però naħseb mhux il-ħadd saba. Għalhekk dik isbuħija tal-imħabbax tgħidli ma kemm jibsa biex issiba l-imħabba għalhekk sabiħa għax l-imħabba mhux xi ħaġa każwali li tista' tuża u tagħmel li trid biha, tifhem xi ħaġa spiritwali u tal-bliegħ. Però minn aspett teknoloġiku jekk għal-mod tal-kelma qabel konna ngħidin niftakar fin-90s bitu kienu fin-90s. Kienu tiftakarhom dawk il-mobile phones isu pakket tal-crackers daqshekk. Daqshekk fi ħara. Mobiles ikbar niftakarhom mela. Daqshekk bil-erja l-pupp joħroġlok l-erja. Niftakarhom, s-sir kellu wieħed kellu nekk. Imma twara għall-ħares għadda bielek, għax joqtok da. Għadda bolek, u baddaw jiċkienu l-mobiles. Għaddar kissar maduma s-siri. Għax ġifiri li qed ngħidlek jiena qabel anke meta tgħid science fiction.
science fiction x'inhi? Jew sci-fi, science fiction. Xi ħaġa illi hija realtà, però futuristika. Is-sci-fi dik li bħal meta qabel kienu jgħidu sma' raġelat trid itir 300 sena kienu jgħidu illum x'nagħmlu. Inti jekk tara Star Trek l-antik bil-communicator, dak iż-żmien taraħ jiftħu su fl-iPhone kien, communicator, konna nitqu narawhom. Kont tara superkar jitkellem minn ġol arloġġ. Illum illum naraw il-xulxin. Illum nara l-xulxin live, jekk iċċempilli għamel kamera poppara ġejja. Isgu, illum titkellem ma' Ċiniż, titkellem ma' Malti. Ngħidha jien di fil-bidu tat-2000s, immaġin ivvintaw mobiles illi tara lilek tara l xi ħadd ma wnet titkellem. L-lum saret realtà di. U jiena naħseb ukoll il-teknoloġija li għandu fidejh il-dekominer aħna. Hija xi 50 sena l-bot milli fil-verità jeżisti. Bla dubju, le mhux hekk. Aħna di immaġina, ħanejdilek minn aspett ta' familja, però mhijiex minn aspett ta' familja. Jekk eżempju jien naf li t-tifel għandu eżempju jien naf 10 snin. U irrit mobile da, eżempju għetnejlek da, jien mux santiħ mobile ta' ulla 2000 euro, intiħ mobile ta' 50 euro, ġida jkun kapaċi għamel ċertu għaffari, eżempju għetnejlek, jkun kapaċi għamel ċertu għaffari, pero da minn aspetta familja, pero jiena jkolli motion it-tifel tijara l-mobile, illallux kapaċi għamel il-mobile tijak, mela tijax avvanzat. Imma s-soċieta għandek dawk tabla wiċ għandhom teknoloġija. Le, kont ħanajlek, imma s-soċieta tal-lum, iġġalek li jekk it-tifel tiegħek tibgħatu l-iskola u għandu sħabu kollha bl-iPhone u t-tifel tiegħek xtrajtlu whatever, ma nafx. Jiena ma naqbilx magħha tal-mobiles tat-tfal. Dik waħda ma naqbilx magħha. All right, ħanajlek kif. Skont ċeta, insomma, ngħidu skont ċeta. Jiena naħseb illi jien teknoloġija nħobba, jiena sevi ħafna fuq dawn l-affarijiet, teknoloġija nħobba. Ġifieri Le toħaddix ħażin, jien toġobni wkoll. Avolja ma nafx nużaw ma nifin fija. Naf. Brek kun hemm mabbus fija ħażin. Nużaħħa mod intelligenti. Proset. Tużab mod kawtu. Għax dana kif inħobb ngħid dejjem jiena ngħid illi l-ebda sikkina qatt ma qatlet il-ħadd. Għax inti jekk intik sikkina, inti tista' tikol biha. Tista' toqtol biha. Fimt? Bħal karozza, bħal kwalunkwe ħaġa kollox huwa manki dal-mikrofon. Għax illum it-teknoloġija jużaw biex neqirdu lilna nfusna biha. Dik li kon ġejbija, taħseb li l-bniedem huwa programmat żewġ affarijiet. One, to be a slave. Two, to self-destruct. Iva. Meta ngħidu programmati iva, minn meta nitwieldu aħna programmati. Iva, 100%. Meta ngħid il-bniedem mhux individwali jiena. Le. Jiena ngħid in-ġenerali, mod kollettiv. Iva. Jien darba ktibt quote. Għalhekk ngħixu ġo sistema, infatti. Jiena darba ktibt quote u ktibt hekk kara. Humans were engineered to be slaves and programmed to self-destruct. Iva. U iktar ma jgħaddi żmien, din naħseb ktibta naħseb xi 15-il sena ilu. U naħseb illi iktar ma jgħaddi żmien iktar qed nikkonvinċi ruħi. Il-bniedem huwa ħabsi mingħajr ma jaf. Hemm ftit ħafna li jafu. U jiena nemmen il-fatt illi you acknowledge your shackles. Proset. All right. In a way tista' once you acknowledge your shackles, once illi inti tinduna illi inti marbut, illi inti ħabsiex ma nistgħu nagħmlu xejn, you become free. Tista' tagħmel ta' ma jibsa. Skont is-sitwazzjoni ta' ħajtek, dimillu spjegajta. Malta fuq xi ħadd. Le, tista' titlaq minn Malta jekk trid. All right. Però oħra, jekk inti għandek familja jibsaw. Għalhekk għatlek jiena tista' tagħmilha però jibsa. Jekk inti tkun single waħdek kien kulħadd. Kif inti tista' tagħmel li trid, xorta jibsa kieku m'għandix familja. U kieku ma kontx ngħix Malta, kieku kont Amerikan. Naħseb l-Alaska. Nitlaq lejn l-Alaska. Naħseb jiena dik l-unika ħaġa biex ma taqax taħt l-ebda influenza. Għax inti jekk qed tgħix ġos-sistema, ġos-soċjetà, għax tippretendi. Ovvjament inti tittik il-prodott li tittik is-sistema l-imbarazz kollu li qed japprovaw
l-FDA u kull jinnaf kull awtorità tal-li kelli hemm. Inti qed tiblaħħam ġo fik. Kollox farmaceutika, radjazzjonijiet, it-talim, il-brainwashing, l-aħbarijiet, edukazzjoni, kollox ħażin. Nsaqsik mistoqsija oħra, x'taħseb fuq chemtrails? Temmen li hemm xi ħaġa vera li qed jindbatu ajruplani jagħmlu dawn il-chemtrails, temmen bihom għax in a way isni kultant ngħid orrejt jista' jkun li vera. Għagġili jiġu fażijiet tas-season. Fej tibda tara qed tara checkered is-sema. Ajruplan jagħmel contrail, condensation trail. Imma ġieli tibda taraħ, letteralment jisprejja, pereżempju għadni kemm rajt video ta' ritratt. Tara d-daħna warajh, u f'daqqa d-daħna taqta. Palmet inti għandek. Qed jaħrielu. Għala nibda ngħidu mal-lura vera, jew ħanemmen il-conspiracy theories. Mhijiex conspiracy, ħafna mill-conspiracy theories. Li ma kontx nemmen illum saru realtà ta' Eżatt. Jiena ovvjament m'għandi l-ebda fatti bħalek niddubita u nispekulaw da min għandu fatti. M'għandi moħħ biex naħseb. Eżatt, ġifieri ara jiena meta ġieli kultant noqgħod inħares lejn is-sema biex noqgħod data kien naf ngħid noqgħod inħares lejn is-sema. Nara l-plan sewwa tal-passiġġieri normali, pop ma jħallix sinjal wara, iħalli sinjal. 5 sekondi wara jisparixxi. Meta ħalli sinjal ta' xejn litteralment ma tjaddilek ieħor sub sinjal u jibqa' hemm. Ta' 100 mil. Lalla da. Mbagħad wara ftit tar ieħor sinjal ieħor. Mbagħad tara ieħor. Issa reċenti bdew jgħidu. Dawn ilhom ilhom. Dawn ilhom mal-20 sena ta' ġifieri mhix ma bdewx il-bieraħ. Imma dal-aħħar bdew jgħidu li bdew jippruvaw jagħmlu anki manipolazzjoni tat-temp. Jagħmlu sħab artifiċjali. Iva. Imma l-kimika li qegħdin jitfgħu, jekk għax huma jgħidu li jitfgħu heavy metals ġo fihom, barium, aluminium, dan huma kollha kanċeroġeni dawn il-metalli. Ġifieri aħna nafu li l-inti aluminium illum anki ħażin ħafna. Ħażin ħafna. Barium hija il-barium kienu jużaw biex ilaħalħu l-aluminium ituħ fil-5-in-1 ta' tfal. Mhux hekk. Illum l-aluminium issibu anke f'roll-ons, sprays. Ekku. Illum, pereżempju, jiena anki dar aħna nużaw roll-on għax aħna ma nużawx sprays. Roll-on naraw li jkun aluminium free. Mara ma nafx tixtri, m'għandix idea, jiena nuża tiegħi. Imma aluminium free. Il-ħaġa meta semmejt lek jiena l-ewwel. Ħana mill-ammwati minn aspetti ieħor. Għax l semmejt lek tieħu kollox ħażin li hu approvat mill-FDA dawn li suppost qed jgħidu nisma' għadda minn taħt idejna. Sejf tista' tieklu il-kontra. Anzi il-kontra. Iżjed ma tafda s-sistema, iżjed sedbati, ma tix tafdhom mela jekk inti. Semmejt l-ilma l-ewwel inti. Jiena il-qtates tiegħi għandi x'tiqtates. Sittihom minn tal-fix. Għall-ilma minn tal-fixkun. X'ovvja msieken jew. Mela, ġebla mbarazz klorin. Mela, inti immaġina, mela tmur għand l-ispiżjar għal-mod tal-kelma, dawn il-prodotti qas nafx isimhom, jien qas nuża xejn. Il-mediċina jekk taqra side effects. Ma naqra xejn għax ma nafx x'inhu ma nieħu xejn. Eżempju, mirux f'qajt wiċċi, kelli fatti għandi dan is-sinjal ara. Niftakrak ejja. Sewwa kelli parajnej daqshekk, qatawnek, oħrawnek, qataw u għandi din baqgħet li hekk issa. Għat li weġġejta. Ma ħadd xejn. Eżempju, jekk inti tmur ġo spiżerija u jinnaf ikollok sempliċiment xi ħaġa jdejk jinnaf tuġak, tikkrim da u inti meta taqra jibda jgħidlek idilku sakemm jisparixxi. Taf x'qed tagħmel qed tiddaħħlu ġol bloodstream inti. Dik il-kimika kollha qed tidħollok ġol pora u tispiċċalek fis-sistema. Naf li ħanajt xi ħaġa għax in-nies hemm barra qegħdin jisimgħuna. U qed jgħidu daw x'il. Le ħanajdlek x'qed jgħidu, għax jiena naf x'qed jgħidu. Qed jgħidu mela dan ma japplikax krim fuq idejhom imma mbagħad imur ipinġi. U xi għandax daqseb? Pereżempju, mela jiena toġani rasi. Id-dem ma jinbidilx? Le ma toġani rasi, jekk nista' noqgħod mingħajr ma nieħu Panadols, noqgħod, mbagħad impejjeb. Mela ma nixrobx il-ma tal-vit. Għalhekk naxu fis-sistema. Sistema dik ġejbija jien. Jiġifieri jiena ipokrita jien ipokrita. Aħna għallek, mela. Għax jiena ngħidlek li jiena ipokrita.
Għaxin qed ngħidlek mela l-ilma Inti tal-vit. filosfu ipokrita. Filosfu ipokrita. Għalek, eżatt jiena. Mela Għax ngħidu kontra l-ħażin u nagħmluha. U nagħmluha. Mhix hekk, mhix hekk. Għax aħna pons ukoll. Mela, bla dubju. Pons imma konxi. Mela ilma tal-vit ma nixorbux jien. Imma għamilt minn 14 sena sa sena u nofs ilu. Alla l-alkohol kon nixrob gallum kol jum. Iva, xnaqaw ċertu trappoli kollu aħna mhix. Ġifieri ħsara xorta qed nagħmlu. Però imma minnaħa l-oħra kif tal-inqas. Kollox huwa ħażin. Ara, jiena kont impejja ukoll. Kont impejja kont nixrob. Tajthom ukoll. Mela allura x'għamilt dik il-ħaġa li inti iġġieled kontra dak il-ħażen tajtu, mela diġà avvanzajt. M'għandekx għalfejn tkun konxu innaft alla taf il-Buddiżmu, l-Ħindu, is-Sanskrit u l-10 mandamenti kollha sewwa. Jekk inti konxu ta' xi ħaġa li qiegħda tagħmillek ħażin. Iwa you are free. Qed tifhem tista' twaqqafha. Dik waħda, eżempju, però minnaħa l-oħra jiena u inti nafu f'ċertu affarijiet, ma nafux b'kollox. Ma jafx. Hemm dawn in-nies illi jibilgħuha wholesale jafdaw fil-gvern u tal-ingravajiet u jmorru daw mingħajr ma jistaqsu. Iwa staqsja xiex għandek moħħok ja ħasra. Naf illi ħanajt ċuċata, imma ma nafx hekk tafx biha. Inti taf jien ma nifhimx fil-mużika sewwa, jiena dilettant tal-mużika ma nifhimx fiha, ġifieri mhix bħal Mirko u whatever. Imma naf illi l-mużika taħdem fuq frekwenzi. Sewwa, issa. Taf il-Spotify per eżempju, il-frekwenza li temitja, anki jekk per eżempju tisma' per eżempju mużika klassika, il-frekwenza li temitja ħabija hija frekwenza 440 minn għalija. M'għandix idea. Li jsibu li dik il-frekwenza li temitja minn ġo dik it-tip ta' mużika, il-bniedem twaqqgħu dawn dejjem iħossu dawn. All right. Dija xi ħaġa li anke pereżempju ċertu nies jgħidulek jisimgħu il-binaural beats pereżempju, jisimgħu fuq YouTube. Inti l-fatt li qed tismagħha li hija compressed, frekwenza tkun baxxa ħafna. Proset. Diġà m'intix qed tieħu l-full tagħha, diġà ħaġa li n-nies ma jafuhomx. U anke min jafhom. Meta toqgħod tagħti każ il-frekwenza, toqgħod tagħti każ kif qed taffettwak, inti qed taffettwak u m'intix tinduna. Le sewwet tgħid. Kollox jaffettwak. Ħafna minn anke tara film. Kollu anke l-mużika tiskanta. Kollox għandu pattern, men. Kollox għandu pattern kif jaffettwak. Inti taf li jiena nisma' heavy metal. Jiena bħalek. Heavy metal jiena u min jgħidlek mużika negattiva. Jiena ma nafx jiena li kienet sigla ħanajdilha, sigla ta' ħajti. Ara, li ħattejt inti negattiva skont kif tara. Skont kif tħares lejha. Ħassikkina. Li kollox bħassikkina, oppost. Tajja ħażin kollox. Eżatt. Jiena jtin baż kbir il-metal. Anke jiena energizzani. Dak il-feroċi tal-bliħ. Jiena ma nagħmilx affarijiet tal-bliħ. Jiena bniedem inħobb noqgħod waħdi misti ħafna jien tara nixi hawnhekk ġifieri. Għax qed nitkellem fuq suġġetti li nħobbu u niltaqa' ma' nies illi. X'għodu nitkellmu ma' kulħadd hekk. Imma jiena nixtaq it-tip ta' bniedem li ħammullek pereżempju qatt ma mort f'ħajti qatt ma mort diskos fl-antik fl-80s qatt ma mort diskos jien kont issibni dak iż-żmien il-Harlequin ma' erba' minn nies bħali ġifieri. Il-bqija m'intix ħatarani qalb in-nies. Imma li rid ngħidlek hija di li minix tip ta' bniedem il-nħobb nitħallat ma' kulħadd. Per eżempju jiena tieċ jisek tfajtni għarwien. Ma nħobbx inkun ma' dawk in-nies hekk ma' ħafna nies. Għax tibda tħossom il-frekwenzi tan-nies aw il-vibe tan-nies tibda tħossha. Jien bniedem li ma nafx sensittiv ħafna li dawn l-affarijiet. Imma tiskanta, jien jaffettwawni ħafna ċertu affarijiet, il-moods tiegħi, mużika pereżempju, bdejna nitkellmu fuq il-mużika. Jiena hemm diski li anke li mhumiex metal, illi jiena jenerġizzawni. Ekku. Ma nafx hemm diska Unstoppable ta' sija. Ġieli mhux biċċajt qed ngħidlek inkun sa nagħmel xi ħaġa li tirrikjedi ċertu stamina. Jien dik għalija hija qed kanta mantra hija Unstoppable. Fimt? Dawn l-affarijiet tiskanta kemm jaffettwaw. Kollox psikoloġiku.
Jekk tara l-aħbarijiet mhux ħajqogħdu jgħidu lek affarijiet sbieħ. Titngħidlek minnu il-master tal-psikoloġija, il-Ġiżwiti. Tal-biża' dawk. Dawk darba minnhom. Rajt ħafna fuqhom. Kont mela ta' fuq l-Ajola. Dak fis-seklu 14, dak kien iġġieled battalja, pop, weġġa u spiċċa handikappat, spiċċa diżabbli. Mbagħad beda jistudja r-reliġjon, kien għaddin is-soċjetà ta' Ġesu, il-Ġiżwiti, u kien kiteb ktieb tal-blieħ kif iżżomm ġismek bħal tempju, eżatt x'tiekol, x'ħaxix tiekol biex tneħħi. Ġifieri. Detoxifying? Lalla, ġifieri u affarijiet li jaffettwa psikoloġikament, kif eżempju tipo hemm xi tip ta' martial arts. Insejt xejdula kif inti tuża enerġija tal-avversarju tiegħek kontrih. Imma minn aspett ta' enerġija, minn aspett psikoloġiku enerġija, bħal eżempju inti taf li s-sistema hija negattiva. Mela kif għax dawn hekk jagħmlu daw jużaw l-enerġija tagħna kontrina stess. Mela inti l-akkonxu tagħha tista' taqbad iddawwa l-enerġija u tiġġenera f'enerġija tajba stja. Imma ta' 600 sen ilu ta'. Għalhekk għatlek l-ewwel kulħadd għandu postu fil-Matrix. Le, bil-fors. Kulħadd għandu postu. Iva, aħna għandna post, aħna għandna rwol importanti ħafna. Għalkemm hemmx ħafna nies ħanuża l-kelma li jemnuna, mhux jemnu li jemnu għall-inqas xnejt. Għandhom option. Sewwa għandhom għażla. Però tal-inqas tikkonsidra jiena bniedem illi ma nirriġetta xejn. Sewwa, jekk nisma' kazzata għandi attenzjoni. Però mbagħad ngħid orrajt, kazzata għax tkun għaddiet mill-pajpi tul kuruturi, ngħid isma' di armilem. Meta xi ħaġa teħel, inti attenzjoni għax tibqa' ġo moħħi, eżempju, inti qed issemmi ċertu affarijiet u naqbel 100% għax inta l-istess mentalità tiegħek. Sewwa, il-ħaġa ġo din id-dinja illi jien inħares li bħala trappola, l-ewwel peress li l-ewwel semmejtlu illi hemm xi ħadd fuq dawn ta' bla wiċċ l-umani, hemm xi ħadd fuqhom illi jindaħlilniex indirettament. Ħanajda ċara ta' mhux ħanoqgħod niddejjaq ta' aħna wara kollox. Jiena qed nirreferi għall-entitajiet ġifieri issa ħanajdulhom anġeliċi demoni, għajdulhom li trid. Aħna li nagħtu tajna ġista xed ngħid mhux għalfejn noqogħdu nagħtu l-informazzjoni u d-dettall mill-ABC. Temmen illi hemm xi ħadd qed ibil-subajh ġerarkija tibqa' tiela ma tiqafx. Fid-destin tal-umanità. Iva. L-anġli, il-kelma angelos, sewa bil-Grek, the messenger of God. Issa. Ma mbagħad tittifhimha di. God, u hija. Mhix dak tad-daqna ta'. Mhux hekk. Biex ngħidu ilhom di wkoll. U le l-fatt ħanajlek meta nitkellmu fuq Alla. Jien din nħobb insejħ. Huwa source, huwa singularity. Li meta din nitkellmu fuq Alla l-fatt li tajtu isem tiġa neħħejtlu l-poter tiegħu. Imma dik li tajtu isem biex aħna narfu din il-fatt li personifikajtu anke li qed tittieħ referenza maskili tiġa. Imma kollox simboliku. Simboliku. Dawn l-affarijiet ma sarux għal xejn jew inkella dekorazzjoni. Hemm intelligenza tal-blieħ warahom dawn kollha. Kevin il-Vatikan xem fin-nofs l-obelisk. L-obelisk huwa phallic symbol, huwa sinjal ta' poter. Pereżempju di ma nafx hekk qaċċata fil-podcast xi darba. L-ingravata. Taf xi tfisser l-ingravata? L-ingravata tfisser poter simboliku ta' phallic. Ir-raġel jilbis l-ingravata għaliex għax huwa phallic symbol. Għax ir-raġel is-soċjetà tagħtu pożizzjoni li qisu jikkmanda. Mentri fil-verità jekk tara anki l-reliġjonijiet pagani, the sacred feminine. Dejjem the sacred feminine kienet Ara, jiena għandi teorija tal-1 u 0 sewa, li huma l-maskili u l-femminili. Dualità. Sewa, issa jekk minn xem qabel kont issib ħafna reliġjonijiet patriarkali.
Pal-Izraeliti l-lut sewa patriarkali, dawka jinnaf, n-nisa jitrattawhom bħala biċċa tal-artu, skużi, il-Musulmani wkoll. Ġifieri jiena għalija l-ugwaljanza bejn is-sessi hija ħaġa importantissima għax wieħed ma jista' jagħmel xejn minn ieħor. Firri għandna bżonnhom it-tnejn li huma stax tgħid għax raġel importanti u għax mara le. Raġel x'inhu mingħajr mara skużi. U mara x'inhi mingħajr raġel. Kevin tabib u dak il-persuna li jqum filgħodu jiknes u jiġbor il-garbage. Kulħadd għandu l-irwol importanti tiegħu. Għax jiena nemmen li aħna kollha wara kollox da kif faqqatlek sajjetta fuq rasek. Kemm il-kennies u kemm il-President tal-Amerika, l-lum smajna President tal-Amerika ta' qabel dan tfaċċalu xi prostate cancer. Għal-kem kienem xi ignorant li ħabbja ċerbija, dil ma nistax nifhimhom jien għax qas fuq Biden. Qas fuq l-ikbar għadu tiegħi, ġifieri għalkemm jiena qatt ma qbilt ma' Biden, qas fuq l-għadu tiegħi ma. Nixek. Għax jiena ħankun onest, jekk jiena meta rajt il-video ta' Gaddafi ħaġruh. Jien kbejt. Jien kbejt, issa nafu x'għamel Gaddafi, imma min jiena biex fimt nieħu pjaċir b'daw l-affarijiet, jiena li daw disgustanti. Speċjalment anke torieħ fuq YouTube, għax saftetilu kien fuq YouTube. Imma xirrit ngħid bija din, jiena qed ngħidlek li fis-soċjetà kulħadd huwa importanti. Anke l-ħażin. Anke l-ħażin. Għax mingħajru ma tarafx it-tajjeb. Mhux Ara. Però nemmen id-dualità mhijiex l-univers kollu, jien nemmen id-dualità sakemm aħna qegħdin ngħixu ġo d-dimensjoni tagħna li hija fiżika, li huwa kollox dualità, jien nemmen il-dualità tiġi singolari, tiġi one. Hija singolari, id-dualità singolari. Għax ġejja minn singularity, imma? Aħna diġà singolari, però ġixxu fit-tnejn. Aħna it-trijun imqaddes three in one. Dik toġobni ħemet ġili semmejta. Aħna meta tapproċċa dawn l-affarijiet minn aspett simboliku, is-simbolizmu huwa l-lezzjoni li inti tifhem verament il-ħajja x'inhi. Minn aspett simboliku, għandek il-mitoloġiji qed jispjegawlek minn aspett stramp u esaġerat il-verità. Qed tifhimni palissa qegħdin għaddej, mhux palissa biss ilna għaddejjin minn fażi fejn id-dinja l-umanità tgħaddi minn kriżi għall-oħra sewwa, però bħalissa qisu wasalna f'ċertu kulminazzjoni. Qed naraw ħafna affarijiet isiru f'daqqa fid-dinja. F'daqqa waħda minnu tagħha kien. Ostja, u ħafna minn nies qed jassoċjawhom mal-bibja. Jien ma nassoċjaħix mal-bibja xi qed jgħidulek wasalna fl-aħħar u daw taħseb li wasalna fl-aħħar mhux apokalissi imma the end of civilization. Jew a change in bidla iva. Bidla iva, ma mhux apokalissi li tħares. Infatti apokalissi taf xi tfisser bidu ġdid. Bidu ġdid ekku. Apokalissi jekk tfisser rivelazzjoni u hija rivelazzjoni prosek jekk tfisser. Jiġifieri għandek ir-revelazzjoni tal-stage li jmiss. Eżatt. Il-Bibja li tfisser il-ktib ta' revelazzjoni fl-issin jismu Apokalissi, mhux l-aħħar tal-umanità jew l-aħħar ta' din id-dinja. Għandek bidu ġdid, ħanibdew cycle ġdid. Eżatt, cycle ġdid. Spiċċajna cycle ċiklu ħanibdew ċiklu ieħor. Ġifieri min joqgħod jgħidlek dal-maltempati li tisiru, dal-katastrofi li tisiru, dal-gwerer din dan kollu li qal Alla se jiġri. Ir-reliġjużi l-estremisti u l-fanatiċi jgħodu jimsiken jimlew moħħom daw l-affarijiet. Kemm qed isiru terremoti u terremoti kuljum isiru. Terremoti minn dejjem kienu jsiru kuljum. it-terremoti qatt ma waqfu. Kienu iżjed disastrużi? it-terremoti qatt ma waqfu kif. Illum li għandna bl-internet u bil-WhatsApp, jekk jibatlek Ċiniż għax ġiex minuti ilu skossa, jekk jibatlek inti sir taf biha. Illum hekk ġejna. Eżatt. Ġieda mhix kwestjoni għax qed isiru ħafna terremoti. Ħanajdlek. Qabel hekk isir terremot, kien jaqridlek Belski ħares lej Vesuviu eżempju. Ered il-Pompej kollha. Ħansaqsik mistoqsija. Semmi li vulkan issa li qered x'imkien.
Stromboli? Issa, riċenti. Le. Għalla ħares faqqa Yellowstone. Għax id-dinja kollha tispiċċa. Le. Mux ta' dik l-iskala. Parti ċajta dinja, jgħidu li Yellowstone. Ejwa, rajt. Jgħamil naqra movimenti, ġifiri, ħanaraw ġunu ġej. Għalix taħseb illi jekkem din il-depopulation agenda, għalix taħseb illi jiridu depopulation agenda? Xinu l-iskop wara? Fil-fema tijaj, dem fil-fema tijaj, xina eżatt minix fil-bot taħħu, ma nafx eżatt xat jazbu daw. Mella, net, id-dinja miex sejra tajjeb. Immaġina inti għandek dar illi tesa familja ta' 5 persuni. U ġodin id-dar, peress li miex imqasma sewa, għandek 50 ruħ u għet joħluqu lek diżastru skieħ saħna nafu kemm hawn ħela ġodin id-dinja, xaħsara u ġodin id-dinja, għandek nies nonċalant jiġu jitnejku, tħallu d-dawl mixawl, jivvandalizzaw u xinafjen. Ġifiri, jekk tuqgħod tara minn dan l-aspett biss, immaġina, eżempju, jinnaf, nsemmu s-sistema ta' riċiklaġġ, jew sistema ta' skart organiku. Jien naqbel maħħa, illi għandek tifret l-iskart, sewa, naqbel maħħa, però immaġina minn kull mitruħ għandek 10 illi ma jobdux din, jew inkella ma jħossux li għandhom jagħmlu għal ma nisemmux ma jobdux. Sewa, li ma jħossux li u jitfaw kollox ġobbar za waħda, immaġina mela da, f'kull 100 għandek 10, mela raf miljon kemm għandek, mela raf biljon kemm għandek. Ġifieri, dawn jikkwantifikawlek f'miljuni ta' nies mad-dinja kollha jew ġo pajjiż tista' tgħid. Ġifieri, ara dawn xi ħsaret isiru. Issa id-depopolazzjoni fejn tidħol. Meta jkollok sistema li falliet, din is-sistema falliet li qed ngħixu fiha aħna, ma m'għandix fejn iddur iżjed u qiegħda turi tant qiegħda taġel il-proċess tad-depopolazzjoni li ħafna nies anke l-injorant induna llum. X'inhu jiġri? Dak li qabel kien imeri l-alla li ħalqu l-gvern irid joqtlok, illum sar jaf illi l-gvern irid joqtlok. Mhux il-gvern irid joqtlok hu. Għax dik l-ordni tiegħu li jrid jeħles minnek. Tgħid li ma skużi ta' da jridek għat-taxxi. Irrelevanti t-taxxi. Jekk inti tħares lejn dak l-eżempju, jekk inti għandek dar li ġo fija suppost tqiegħed familja, imma minflok qed familja qed tribu sħiħa u m'għandek xejn il-flashing mhux qed ilaħħaq, id-dranax mhux qed ilaħħaq, id-dar mhux qed ilaħħaq, kulħadd juża l-istess cooker. Ma jekk hija globali din il-ħaġa. Jekk hija globali din il-ħaġa. Għax jiena naqbel miegħek. Imma hemm affarijiet oħra. Naqbel miegħek illi hawn nasal nemmen illi hawn programm ta' depopolazzjoni, nasal nemmen. Però mbagħad on the other hand, għaliex pereżempju bħal Malta niġu nħeġġu lin-nies biex jagħmlu żjed tfal għax il-bniedem waħdu qed jinduna. Min qed jgħidha di? Mela, issa reċenti bdew jgħidu għal biex jagħmlu żjed tfal sa fejna fin. Min għala? Issa bdew jgħidu. Eżempju, għaxat mill-awtoritajiet? Mela, żgur. Ejja. Żgur. Per eżempju, għaliex mela allura u dal-influss qawwi qed inħallu daw il-barranin kollha jidħlu ġo pajjiżna lil-lum tad-demin tasli tara Malti jkollok abtet tanqu. Imma dik għax hemm l-Asja mifquwa bin-nies. Imma għaliex pereżempju, jekk qegħdin nitkellmu fuq depopulation, għaliex il-gvern pereżempju Malti, nitkellem fuq Malti għax jiena ngħix Malta. Għax Malta mhux hekk. Għaliex il-gvern Malti qed iħalli dawn il-barranin kollha jidħlu meta. Il-gvern m'għandux għażla tagħna. Ma inti tittara minn aspett globali mhux aspett ta' pajjiż. Rajt, imma l-aspett globali allura. Għax jiena il-popolazzjoni fil-verità tad-dinja. Popolazzjoni tad-dinja kibret. Perfetta. Imma jekk inti toqgħod ħares il-popolazzjoni tipparagona mad-dinja. Ara d-dinja kemm għandek spazji li huma vojta letteralment posti daqs ir-Russja vojta. Ara daqs ix-fija Russja. Allura kif qegħdin overpopulated ġodi? Għax is-sistema falliet. Mhux għax jien naħseb kif in għax. Hawn affarijiet isiru bla doċ. Mhux għax is-sistema falliet, jiena naħseb. Is-sistema falliet orrejt. Imma s-sistema falliet għax fallejni aħna, kulħadd in ġenerali. Għax kieku l-ġid huwa mqassam sewwa fid-dinja. Kieku kulħadd jiekol, kulħadd għandu saqaf fuq rasu. Ma kieku. Ma dik hija realtà? Le mhijiex. Għama tix tifwaka fuq il-kieku.
Ara, jekk eżempju inti, inti l-ek mod ieħor. Kemm hawn nies illi qed jiġu indipendenti mis-sistema? Ħafna. Eżempju, Jeff Bezos tal-Amazon, Bill Gates tal-Amazon, Elon Musk, daw x'tista' tagħmilhom l-Amerika. Min jaf kemm ħadmu lek nies. Le, sewwa, meta tinsemmilek minn aspett mod ieħor, għal xi qed jagħmlu dawn il-financial crisis through gwerer, pandemiji u x'nafjena. Dawn huma kollha economic depressions. Minix qed nitkellem fuq nies kif qed tajt inti għax forsi m'hemmx provi ta' dali qed tajt, imma prova ċara. Le din kif qed naħsebha jiena. Ma jiena mhux ħsieb ħantik, jiena prova santik. Il-backbone tal-ekonomija Ġermaniża, kulħadd jaf li hija l-fabrika tal-Volkswagen sewwa. Meta kien hemm l-iskandlu tad-diesel tal-Volkswagen, x'għamlu? Busulhom għajnhom, immultawhom ċoċata. U l-emmexek. Hemm għada. Kieku għamlet għal-Fiat dil-ħaġa. Saħħa kbira, ma. Għax tħaddem il-backbone tal-ekonomija Ġermaniża. Imma meta tħares inti taf x'kien għal Jeff Bezos ma jaqbilx mal-Imkantex. Mela li ma jaqbilx mal-Imkantex u qala pubblikament taħseb li ħallasa? U x'sa jagħmlu il-Gvern Amerikan ibbusu l-kukki. Huma ma jħallsux taxxa, inti tinsiex li huma. Issa dak l-income tax tiegħu min jaf x'income tax. Ma naħsibx ta' income tax. Le ħanajlek kemm jiġġenera. Mixu. Jien ma nifhimx fejn jidħlu flus. Hemm inti ma tħallas taxxa fuq id-dejn. Le mhux fuq dejn. Le. Int ma tħallas taxxa fuq id-dejn. Huma meta jagħmlu l-flus mill-ewwel jinvestuhom f'assets. Issa. Biex jixtri oġġettu jew biex jagħmel jinvesti l-kumpaniji tiegħu, jagħmelhom dejn. U fuq dejn ma tħallas taxxa. Imma jekk inti ara. Ħalsu taxxa ta' mhux qed ngħidlek ma jħallsu xejn, imma overall kieku il-flus li jagħmlu u jħallas inqas taxxa minnek. Kif jista' jkun? Għax huma minflok il-flus jaqalawhom u jonfquhom bħalma nagħmlu aħna, jaqalawhom u jinvestuhom mill-ewwel. Meta jiġi biex jonfoq xi ħaġa, u ma jixtrix pereżempju villa cash, ma jixtrix kumpanija cash, il-kumpanija jixtriha b'dejn. Allora flusu li qala investihom mill-ewwel. Sewwa? Meta imma minn x'imkien il-flus qed jiġu. Dak irid jiddikjarhom. Business. Hija business. Mhux kull business irid ikun suġġett ta' dikjarazzjoni. Jien ma nifhimx f'dawn l-affarijiet, imma il-ftit. Kif qed tinħares lejha jiena ġifieri, inti la inti ċittadin, dak ċittadin. ċittadin da. ċittadin importanti li huwa taħdem xabaniż. Bla dubju, ma għadax jeżen taħmel li ħallas it-taxxa. Xejn. Anzi da jħallas iżjed taxxa. Għandek ġili smajt batturi li ikollhom iħallsu miljuni kbar f'taxxa. Eżempju dak kien għadda minna x'ismu bħalissa. Ta' Die Hard. Bruce Willis. Dak kien għadda minna, dak kien evada taxxa b'miljuni kbar ġifieri. Ejwa, da naħseb jiena ma ngħidlek alla tipo Jeff Bezos da forsi għandu jinna f'50 miljun. Wert. Jeff Bezos alla jaf kemm biljon għandu daw, ġifieri, ma xorta da jekk għandu 50 miljun, assets min jaf x'għandu ta' tal-villa u palazzi u proprjetajiet u businesses, ġifieri da mux eżentat mit-taxxa miljonarju kbira li jgħjen da għasnu għasfet skuż it-toqba tijaw. Ma da ġiviri. Għas mikrobu ta' ġizmu. Ġiviri, da xorta li taħallas it-taxxa u minnu anke Jeff Bezos u bil-daw kolla ħalsu t-taxxa. Jiena, sa ma nafxiex fil-verita jisir, jien ngħidlek li ma jħallsuwiex. U ma jisir xej. Nieħdu minna u Malta stess. Titla lek binja legali, pop, kiku jiena. Mill-pedamenti ta' jirwili, għajqa kollox. Ma dak multa u għadde kollox marrija. U wara xar jintnesa kollox. Mux maħdux jinsemmu nies, għax edin ġo pajizna stess, ġifiri, imma dawn nafu li jiġu dawn affarijiet. U nis b'saħħithom, nis għalek għat insemmilek il-Jeff Bezos u li Elon Musk u daw l-allat kolla, għax nis b'saħħithom. L-istat ma jista' jagħmilhom assolutament xejn. Però, is-sistema qed tibża minnhom. Tipproteġihom. Qed tibża minnhom. Tpull id-dem minnhom daw. Għal xiex. Għandek il-Elon Musk. Untouchable, da letteralment untouchable. Fl-AI. F'kollox, men da. Kollox. Da x'sa jagħmlulu da.
Għax da jista' jaqbad jixtri kwart mill-Amerika, hekk. Da. Għandu kemm għandu da 200 biljun? Kemm għandu da? Xi 200 biljun għandu da ta'? M'għandix idea. Għaddi sal-madof. Li kull nifs li Xi sentejn ilu, issa għaw iżjed minnu biljonari, eżempju, il-familja reali Ingliża, dik ħafna iżjed minnu. Għax inti dan li tissemmi li Elon Musk biss dawn ara kemm ilhom daw tal-familja, dawn ilhom xiklet mit-sena. Status symbolu. Daw wara kemm huma iżjed b'saħħithom minn aspett ekonomiku. Ġifieri, imma is-sistema qed tibża minnhom daw. Għax da biex joħroq immaġinanti għandek imperu is-sistema u qed jinħolqulek ħafna imperi oħra. Daw jibqgħu jikbru bub, għandek ir-rivalità issa, jekk qed jiġri, jien ngħidlek qed jibżgħu minnhom. Għalhekk qed jinħolqu ħafna depressjonijiet ekonomiċi, il-fatt dik ta' Twin Tower hekk pruvaw jagħmlu, ikkissru l-ekonomija tad-dinja. Il-COVID mhix hekk għamlet. Kont ħanajlek. Kisret l-ekonomija, il-fqar ara jew min għandu biżdiżiet, ara kemm batuh mit-sena. Survival of the fittest kienet, jiena li jak ħassejta, from day one, ġifieri, jiena ħankun onest miegħek. Meta faqqat il-COVID għall-ewwel isu ftit ġimgħat, isni ħassejt ċertu biża'. Però mbagħad irrealizzajt għat dil-biża' hija qed jippoġġuha fuqi. Once li jiena ma bqajtx nifoka fuqha, COVID jiena lija ma eżistitx. L-unika ħaġa jiena l-COVID għalija kienet l-isbaħ żmien ta' ħajti kif għatlek. Letteralment kont injorajta l-COVID, injorajta kompletament. Ġifieri tixtieq toqgħod tajli tmismaw. Jiena sanitizer u hekk minn dejjem kont inġorrom fuq qiegħed nisallum u anke qabel il-COVID ġifieri kont ili nuża sanitizer. U naħsel idejja ġifieri kull meta kull ċans li jkolli. Ġifieri m'għandux ikun il-COVID biex noqgħod naħsel idejjien. Però ma milċejn iżjed ma għax nilbes ingwanti u maskli u imbarazz. Sempliċement ma kontx immur fejn in-nies għax ma kienx hawn nies. Jiena kont immur ħafna anzi. Ma kontx nibża. Ma kontx immur. Ma kont nibża letteralment xejn. Jien fejn kien hemm in-nies naħrabhom, jien l-unika post fejn immur u kien hemm in-nies xi gig tar-rock ġifieri. Din tal-COVID taffettwa l min kien dajjef miskin. Mhux hekk. Survival of the fittest. Di min kien dajjef minn aspett ta' sistema mjuna, ġifieri, min kien b'saħħtu, min kellu s-sistema mjuna tiegħu b'saħħitha, ħabtet maswar. Pajjiżi li l-qasbis qatt ma semgħu bil-COVID ma smajniex mewt. Ma smajniex pandemija. X'mewt, mela dak kien imut xi ħadd, id-dajfa biss imsieker kienu jmutu. Fuq ir-raj u fuq l-Italjuna kienu jġibu dak twiebet u ostjew imbarazz. Kollox gimmick. Umbat tarom telajn jitkellmu l-Biden u hekk dak iż-żmien bil-maskla f'wiċċhom u mbagħad kien biex jitkellem jinżaħħa mela alla daħal minn ġol. Ġo restorant stess hawn Malta. Mela biex tidħol jew biex mort it-toilet tilbes il-maskla, mela bil-qiegħda ma titteħħiġ. U leda kollu bullshit. Jiena kelli żewġ meetings ma ftit minni soħra bibtijaj sewwa ma' Charmaine Gawċi fi żmien il-COVID morna l-isptar fejn fis-sezzjoni fejn tal-maternity sewwa u hemmhekk kellna żewġ sezzjonijiet, kellna żewġ meetings magħha. U l-aħħar meeting kien sabta lila. Ħallejta titkellem u wara li qalet li kellha tgħid kelli folder, ħarixtula, kelli kollox printjat. Issa jiena la jien nazzjonalist u qas jien laburist, jiena fin-nofs. Jiena jekk il-Labor jagħmel is-sew, nappoġġa l-Labor. Jekk in-nazzjonalisti jagħmlu sew, nappoġġa nazzjonalisti. Jiena m'għandix partit sewwa. M'għandix reliġjon ħajkolli partit. Jiena min jgħin il-Malta ħajjin lili. Għax jiena fin-nofs. Raġuna bħalek. Issa, jiġifieri qed dan il-klim issa biex dak li qed jarana u jismana ma jgħidx isma' dan mela nazzjonalisti jew dak kontra l-Labor li m'għandek żball sieħbi jew ħabiba. Sewwa. Qas nivvota. U jiena kont printjajt ritratti li kien hemm fuq il-Google ta' xi meeting li kien sar minn għalija ħażebbuġ jekk min isser żball. Kien hemm xi 6,000 ruħ. Fi żmien il-COVID. Sewwa. Għamiltilek jiena, orrajt għettila ftakarċiet u ħarixtila ritratti kollha. Għettila tarom dawn il-weekend l-għadda. Għettila jiena kontem.
Et la kien hemm min jieħu it-temperatura tan-nies. La kien hemm min jara u x'kulħadd li jebes il-maskri u waqqas kien hemm min jistaqsi n-nies jekk għandhomx il-Green Pass. Ġifieri minnu vvaċċinat kulħadd minestra hawnhekk 6,000 ruħ fi żmien il-COVID mela l-ewwel xaba kampanja ta' fobja u ta' biża lin-nies la tista' tmur għand il-ġenituri, la tista' tagħmel hekk. Issa fil-kampanja elettorali 6,000 ruħ jistgħu joqogħdu flimkien u qisu qatt ma ġara xejn. Qed tara tista' tispjega ħelidi għak li dawk qed isegwu l-protokoll. Tara xi protokollu jien, qed tara 6,000 ruħ. Ettela aħna namlu biċċa protesta l-belt ta' 200 ruħ tal ikun hemm 20 pulizija ma nettela la żewġ ċitazzjonijiet jien. Ettela hawnhekk 6,000 ruħ, ettela u ħadd ma jagħmel xejn, ettela spjega ħelena għadi, u mmut għaddi, għak li dawk qed isegwu xi protokoll ettela spjega l-protokoll. U mbagħad kif jirħiereġ għak li nixtieq insalva l kulħadd. Etteliwa jien. Ġifieri daħ fil-wieċ fl-aħħar mill-aħħar din logħba psikoloġika kienet, miskin minn belaħħa u minn mar jiġri jittaqqab u minn taqqab it-tfal. Qed tifhem, jiena 100% kontri jien kont nitħallat ma nmawx nibża, għax inkun naf li jien b'saħħti fiżikament b'saħħti. Darbiet il-COVID. Ejwa, x'ġaralek? Għawadni. Eżekku. Ġifier risposta tajti li waħdek. Jien blajta qabel ma daħlet il-COVID, jien blajta f'jannar. Jiena jekk ngħidlek xi ġrali qabel il-COVID, kieku ġrat li fizmuk jgħidu li inti għalla mhux COVID għandek. Mela di kontetta f'waħda mill-podcast, darba minnhom mhux biċċajt, qabadni deni. Asqat ma qabadni jekk jien. Sewwa, tat ma flaħtux, illi blajt ma nafx kemm il-pinnola dawk il-Panadols Extra. U billej bdejt nara l-alluċinazzjoni bdejt nara u l-għamala, ħirġa jekk għaret, u nala għajdejja, u nerġa' niftaħ u nerġa' nara ħirġa. Il-dal pinno li bdew jagħmlu hekk sewwa. Tant u ninħasel nidħol fis-sodda nerġa' nixxarra pasra flejl 3 darbiet ta' ġifieri u għamilt xi ġimgħa u nofs b'dan id-deni ma rid jgħaddili b'xejn. U da qabel il-COVID. U l-marek qed tela l-ħares qabadni fil-COVID da. Għax jien stess kont nemmen, ngħid Madonna għandi l-COVID, għax minn ma triġ u mbagħad tiġi bejħaltej għalkemm ma temminx. Jiena kont nemmen bil-COVID li kienet teżisti l-COVID ta' ġifieri. COVID teżisti kienet il-virus mela. Jiena mhux dik li qed ngħid. Jiena ma kontx nemmen b'dak il-bullshit kollu li għamlu, dak il-laġeb kollu li għamlu. Il-kampanja ta' biża li għamlu. Jien qabditni l-COVID f'Jannar, fis-16 ta' Jannar kont għadni ġej minn Pariġi. Ommi u missier itni qabdithom. Jien 3 darbiet blajta. Inti fejn taf li kellek il-COVID, skużi? Fejn taf li ma kienx riħ normali staġjonali, għax aħna daħlu il-naf maħna li jekk taqbad tisolu għandek toħta. Jien għandi 47. U nista' nassigurak il-qatt riħ ma nafx x'inhu jien. Qatt ma kelli riħ. Ija ma dak iż-żmien stajt iblaħħa malajr. Ma nafx, imma kien dak iż-żmien fej blajta jien ġifi kont qed niġej minn Pariġi u jien qatt ma tlabt, jien qastabi. Ħassejt eżempju inti. Bla saħħa Kevin, bla saħħa għaraq ħiereġ. Imma jista' jkun forsi biddilt il-klima. Le, jiena l-mara qatt ma samatni ngħidilha ċempilli ta' m'għandux jaqsam, imma forsi għax tkun biddilt il-klima. Awju ġani ara kif awju u ġieħ għadmi kollu juġani. Jien mhux qed ngħidlek li ma kienx COVID għax il-COVID teżisti kienet għax hija virus li firxu għal ta' posta. Jena li. Għax inti jekk inti qed tilab il-logħba. Jekk kelli l-COVID. Bil-fors turi xi ħaġa biex in-nies beżaħħom, bil-fors tqolli li kelli l-COVID dak iż-żmien. Tifla tiegħi ma ħaditiex, il-mara tiegħi ma ħaditiex. U tgħixu ġo l-istess dar. Żgur, alla nużaw l-istess toilet, l-istess sink, niklu fuq l-istess mejda, ġifieri. Ara, jien ommi u missiera ħaduha. Kont nitla' nixtrilhom kollox, immorant ommi. Għas kienet tħalli nidħol ġew, kont nimbutta l-bir ngħidilha ma nidħolx u nidħol ġewwa, tgħid li miġnun ngħidilha ma nidħolx. Kont nidħol u qatt ma qabadni xejn. Għax għandi Terminator robot jien. X'inti qatt ma ħatta COVID għadek? Xejn. U kont immur niddeffes ġon nies ma nibżax kont. U jiena alla minn fejt l-ostja tidni noħodha, jiena qatt ma għax kont immur imkien man-nies. U l-missieri għatlu issa jgħaddilek. Taf kemm dam? 4 ijiem. Darba minnhom kellu l-COVID reġax darbtej qabditu. Ommi bil-COVID u taħsel l-art. U kella saħħa tal-jum u taqla l-portieri u tivvakumja. Ettelakka bil-COVID u għallint. Ma fejn marred il-COVID f'daqqa waħda issa? Kif ma domx
kif ma domx imutu n-nies, għax m'għandniex nisimgħu. Ngħidlek għaliex. Għax wafqu jagħmlu il-kampanja tal-fobja. Għalhekk hu. Dawk in-numri esaġerati li konna naraw fuq it-television ta' kollu imutu l-miljuni tan-nies. Kollha gimmick, numri fantasma. Jiena kont rajt u kont rajt anki ġifieri li anki jekk pereżempju fi żmien il-COVID jekk tmut b'xi ħaġa oħra u jkollok il-COVID ma jedux miet miet bil-COVID. Vera tkun miet bil-COVID għax kellek il-COVID. Taħbad sobajk. Jekk taħbad sobajk. L-isptar għandek il-COVID. U sabulek kellek il-COVID għax miet. COVID miet mhux għax waqajtu. Ħanajdlek jiena naf ċertu nies. Vera kienu minn fuqin. Naf ċertu nies illi jaħdmu l-isptar u għal xejn mhux ħanoqgħod ngħidlek għax naf jien ukoll imma mhux ħanoqgħod ngħid ovvjament. Illi qalu li affarijiet hawnhekk m'iniex ser ngħidhom għax jidħlu ċertu nies sewwa u barra minn hekk daw kellhom ordni jew inkella ħalli ma ngħidilix hekk illi suġġerawlhom biex ma jittaqbux. Dik waħda. U kien hemm xi ħaġa oħra illi l-isptar bdew jinnutaw xi affarijiet, però kellhom ordni biex ma joħroġ xejn minn ġol l-isptar. Darba minnhom rajt video jiena, tobba ġo l-Amerika bil-kamera smoħbija u bdew jitkellmu fuq il-myocarditis sewwa li kellhom pazjenta li kienet ħadet il-vaċċin u wara mietet bil-myocarditis u t-tobba kienu jafu biex mietet u l-konsegwenza tal-myocarditis biex ġiet. Kellhom ordni biex ma jitkellmu xejn u qed jgħidilhom il-kbir tagħhom tal-ward biex jekk jitkellmu jitkeċċew għax dak kien il-protokoll dak iż-żmien. U qed jgħid kollox quddiem il-kamera u ma jafx da. Għad għandi il-video se nibatulek private message. Jien ngħidlek li qed jasal żmien u tiġab wasal ta' ġifieri. Ma jasal żmien fej il-verità naħseb qed toħroġ. Il-verità ħierġa kollha. Mhix qed toħroġ kif nixtieq jien. Ħalli ċertu nies jiġu arrestati. Tarġa' tiġi normalizzata bħalma ġew normalizzati affarijiet. Għax jiena nixtieq minn ħareġ din id-diabolerija jbagħt il-konsegwenzi, għax kien hawn minn miskin spiċċa telef moħħu. Il-bud diskors. Taħseb li qegħdin ngħixu fi żmien ta' bidla, taħseb li għax rid tinsaqsik anke qatt ma tkellimna fuq għadi. L-Antikrist. Taħseb li jagħtaw x'rowl għandu l-Antikrist? L-Antikrist jiġifieri minn aspett reliġjuż. Minn aspett reliġjuż. Li joqogħdu jgħidu l-Antikrist u mhux Antikrist. Ma teżistix, fantażija. Ma teżistix. Assolutament. L-Antikrist huma minn aspett reliġjuż kif ipenġuha jgħidulek qatt ħajitwieled xi ħadd min jgħidlek xi president ta' xi nazzjon. Min jgħid li tiġà twieled u tiġà qiegħed active bħalissa. Antikrist mhux aħna stess ħasra. Aħna stess, int Antikrist tiegħek innifsek, jien l-Antikrist. Mela inti l-Krist u inti l-Antikrist. It-tajjeb u l-ħażin. Dik hija taf kemm sempliċi dil-biċċa xogħol. Għax dal-aħħar qed anki ċertu nies qegħdin jitkellmu fuq dawn l-affarijiet u għax l-Antikrist daqt jitħabbar, daqt jgħidu minnu, ħafna minn daċċiet. Ma nafx. U ma da fil-ħodu ngħidilkom jien l-Antikrist. Ħatemnuni. Ara, anka di jgħidu l-ok 666, għalla, 666 xinu? 666 il-numru tal-umanità stess, il-numru tagħna stess. Il-numru tal-bniedem. Il-beast x'inhu l-beast? Mhux il-bniedem. Dal-bniedem għax aħna qegħdin fi-stat annimalesk. Ekku. Aħna għandna bżonn. Meta qegħdin ngħixu f'konxu aħna qegħdin fl-istate adamiku, x'jiġifieri fl-istat adamiku, fl-istat adamiku ġifieri qegħdin fil-fiżiku annimalesk. Nagħmlu sess. Għanna krejf kbira sess, għanna krejf kbira għal jinnaf drogi, għal alkohol, għal pornografija, għalek. Moħna, kif inu animal, ma tikkontrollax. Sewa, aħnek għadin. Tipprova kem tipprova, il-moħ ma tistax tikkontrollax. Inti titkun veru bniedem minn aspett psikoloġiku, spirituali, titkun konxu biex tiddixxiplan lilek nifsek u titsnin. Dik hija l-kelma kollha l-konxju. Eżatt, però min jgħidlek għax dawn huma affarijiet ta' Satana, qas jaf x'inhu jgħid. 666 the number of the beast. Beast x'inhu? X'inhu l-the beast?
l-annimal, miex aħna stess, għata l-Baphomet, eżempju, jodi għax satana, Baphomet, dak għalla, simbolu tal-opposti. Tal-opposti dak. Simbolu ta' dualità. U mela, kiesa ħiskun, fuq isfel, leblaw. Ċifiri, dawn huma affarijiet minn ma jifimx fihom. U bellawlu kollox bl-marfa ġoħalqu sewwa l-Knisja, dik il-ħsara l-għamlet il-Knisja, ra x'għamlet il-Knisja biex ġabet in-nies fejn ridet hi. Ġifieri melux dak il-filmat li għamilt. Meta ngħidu l-Knisja, taħseb li hemm infiltrazzjoni ġo l-Vatikan ta' xi soċjetà ħanajtek. Il-Ġiżwiti hu. Il-Ġiżwiti għadet kollox f'idejha. Il-Ġiżwiti għadu kollox f'idejhom. Ara, il-Knisja Kattolika bla dubju kienet infiltrat l-Imperu Ruman. Ovvjament. Sewwa, ħadet f'idejha l-aspett reliġjuż, l-aspett psikoloġiku biex ngħidu hekk. Ovvjament meta sfaxxa l-Imperu Ruman, il-Knisja spiċċat bladar, ġveri spiċċat homeless di l-Knisja, mhux dak l-aspett li kif eżatt spiċċa l-Imperu Romani poġġet fuq it-tron ta' Ruma komplet mexxiex ma kienx hemm min joqgħod fuq it-tron mhix hekk, dak kien hemm evoluzzjoni sħiħa. Tista' tgħid li l-Knisja il-pedamenti tagħha tilfithom. Però l-affarijiet spiritwali u l-affarijiet iżjed importanti baqgħu għandha di x'ibdiet tagħmel. Di bdiet tiġbor in-naċ. Għalhekk kienet importanti qabel is-soċjetà u l-kongregazzjoni u importanti lin-nies tassedjhom u tattakkhom strateġikament minn aspett psikoloġiku. Din infatti ġabret miljuni kbar ta' nies sakemm raġgħet ħadet lura l-imperu f'idejha. Issa m'għandix bżonnhom in-nies. M'għandix bżonnhom in-nies. Issa għandha ħafna affarijiet iżjed mill-nies, għandha l-ekonomija, għandha multi-business, tista' tgħid fid-deb, f'kollox. Daw jiddiljaw mal-mafja, ma kulħadd. Jifieri, l-intelligenza li għandu minn aspett militari, minn aspett farmaceutiku, minn aspett astronomija. Kollox daw jafu il-Knisja. Imma meta tgħid il-Knisja min jeżgħad din il-Knisja? Di xi għaqda ta' fraternità ta' qassisin? Ħafna iżjed minn hekk. Naħseb dawk ta' Blawiċ. Ħafna iżjed minn hekk. Parti minn ta' Blawiċ. Jekk eżempju tidħol ħanitfaħħar rasa ta' għadix qatt ma dħalt, tajjeb kieku, il-librerija ta' taħt il-Vatikan. Hemmhekk għandhom ħafna affarijiet fuq ħajjiet aljeni, fuq teknoloġiji tal-bliħ, fuq tal-iżman li Alla jagħmlu l-magics literalment. Affarijiet li aħna għandna ġo fina li nistgħu nutilizzaw, però huma bil-brainwashing ikkondizzjonawna biex naħsbu mod ieħor ikkissrulna ġisimna b'dan il-mart, b'dan ir-radjazzjonijiet, b'dawn il-kimiċi, b'dan it-tagħlim. U rriduċewna ta' babbi. Fatti meta titwilet iżgħar, pum faqqalu ġo fih kontra l-measles, kontra hekk. Minn meta tkun żgħir. Plus hekk mela dak minn aspett ta' saħħa, minn aspett ta' edukazzjoni. Minflok ma jgħallmuk x'inhuma drittijiet tiegħek, jew inkella kif taffaċċa sitwazzjoni kemm hawn nies jiġi jkellimhom pulizija u jimmutaw. Qasja forsi jaqbdu jgħidu. Għax ma tafhomx id-drittijiet tiegħek. Ma tafhomx hu. Qed tifhem kieku tkun taf id-drittijiet tiegħek, il-pulizija ġiebu daru mal-ħajt, għajlu ara ma titfax idejk fuqi, ara ma tkellimni hekk, irrid l-avukat tiegħi. Xejn ma jafu n-nies illum jaqbad il-aqlaqlu, għax pulizija, awtorità. Awtorità. Ma jista' jagħmilli xejn dak, lili, għax jiena parti mis-soċjetà u għandi kull dritt. Ma jafuhomx in-nies. Le, nies ma jafu xejn. Il-Kostituzzjoni. Nafuhom il-liġijiet? Xejn, assol, mela minflok ma jgħalmuna l-affarijiet essenzjali l-iskola joqogħdu jgħalmuna l-bullshit. Kollu, biex jippreparawna ħalli meta naslu ta' 16 idaħluna fl-iskjavitu li semmejt inti. U nipproteġuha din l-iskjavitu u nkomplu nibnu fuqha. U min isemmijilna, isu semmilna d-darling. Nippruvaw nattakkaw il dak li jkun, jekk jgħidilna int skjaf tas-soċjetà. Skjaf xi tittejt biha, skjaf u ma tafx. Ma jgħidux biex jisimgħuha. Jafu ma jridx jaċċetta. Eżattu, għax. Deep down jafu. Ekku.
dik il-ħaġa uncomfortable kurrut truth. kull jum ma' xogħol. Mhux hekk mhux skjaf. U kwartal pagi joħodilek il-gvern. Mela x'inhi. Ġifieri għamil satajn over tajta. Eħe, għandek sejja minnu mal-gvern. Mela. Dik hija unconscious slave. Akku. Ġifieri meta tibda tidħol fija din laqbut anka di website. Post fejn tinqabad. Boom. Network. Għandek network sieħa qbuta. Jekk tuqgħod tara anke l-kliem Le, l-kliem. Il-kliem kollha fihom Il-kliem sinifikat. kollha fihom sinifikat, mela x'inhi. Kollox fih sinifikat. Kollox, imma kollox b'mod negattiv. Għax in-nies ma jaħsbux fihom dawn l-affarijiet, Understand, inti hemm isfel. Mela. Tal-blie, Mela, akku. sistema kollox b'mod bil-homework għamlitu sew. Sfortunatament u ftit dawn dawk in-nies li għandhom għajnihom Jistaqsu. miftuħin u jikkapaċi jistaqsu. Diki. U jaħsbu għar-rashom, mhux li f'idjahom ħaddieħor. Le. Hemm aspetti oħra kif nistgħu nħarsu lejha din is-sitwazzjoni. Eżempju, mela, jiena meta kont għamilt studju dwar il-gwerer Napoleoniċi, tħaltu koll mill-aspett ta' Rothschild, għax il-Rothschild kien jimmanipola kollox, dak kien għadu fl-infanzja tiegħu il-Rothschild. Dak mhux Rothschild kien kun jom, propju. Bauer. Dak iż-żmien kienu għadhom fl-infanzja tagħhom sewwa. U daw bdew Dak lut, u xek. Lut. U ħadu sem Ġermaniżhom. Kienu daw kienu Red sign, il-sinjal l-aħmar, Rothschild, hekk tfisser. Dawn letteralment kienu immigranti. Infatti, sejħula mitoloġija, pero veru l-lut infirxu mad-dinja kollha, meta nsemmu 12 tribu, kien fadal żewġ tribujiet biss. Ta' Benjamin u ta' Ġuda dawk li kienu attakkawhom il-Babiloni u Nebukadnezar fi żmien Cyrus the Great batom lura fis-seklu 5 qabel Kristu, batom lura biex jerġgħu jibnu t-tempju ta' Jahwe, sewwa. Però l-10 l-oħra sparixxew dak li kienu ħaduhom l-Asserjani fis-7 seklu qabel Kristu, dawk sparixxew, dawk ma jafux x'sar minnhom. Issa hemm teorija tgħidlek dawn infirxu mad-dinja kollha. Infirxu mad-dinja kollha sewwa. U issa ħajkun hemm żmien fejn it-12 tribu serġgħu jingħaqdu biex jaqdu lil kulħadd taħt ir-riġlejn aw taħt il-protezzjoni tal-Alla. Sewwa, riġlejn saqajnu. Riġlejn kont se ngħid riġlejn għalidejn. Taħt il-protezzjoni tal-Alla. Imma dika jekk tħares lejja kollox bil-kontra. Kollox bil-kontra. Jekk tħares minn aspett ta' eżempju il-lut. Li jagħmlu il-lut bil-miġġa tagħhom mill-bidunet kienet infiltrazzjoni. Jekk inti tħares meta minn Abram nibdew minn Abram. Sewwa, Abram kien telaq minn issa daw kienu Indjani propjament, għas kienu lut. Dawn Indjani kienu, sewwa, telqu mill-Indja, kien hemm mass migrazzjoni mill-Indja u telqu fil-Mesopotamja, Sumer. Sewwa. Imbagħad minn Sumer kienu telqu fl-art imweda ta' Parsi imweda għax dik art l-art imweda hija di. Sewwa, marru l-Iżrael u mbagħad mill-Iżrael keċċew mill-Kananiti u spiċċaw l-Eġittu. U għamlu 400 sena l-Eġittu fi żmien Joseph wore the coat of many colors biex niftehmu. U mbagħad kien hemm il-Farawni li kien ħabib meta Joseph kien viżjer tal-Farawni u kienu għamlu hemm 440 sena, kollox simboliku, 440 sena, 40. Edin jitnatfu. Għandek 40 sena meta Mosè ħareġ fid-deżert, nadda f'40 sena oħra, 40. Tifhem? Kollox 40ijiet. Mosè il-ħajja tiegħu maqsuma fi 40. Għandek 40. David għamel ir-renja fuq Ġerusalem 40 sena, u mbagħad fuq il jekk tuqgħod ħares lej kollox 44 sewwa. Mela wara l-400 sena, wara l-400 sena u
440 sena ħarġu minn hemm u mbagħad marru jattakkaw il-Kejnan daw. Mela daw diġà ppruvaw jieħdu lill-Eġittu u ma rnexxilhomx. Infatti l-Eġizzjani għalhekk daru kontrihom kienu jarawhom bħala outcasts. Issa din mhix qed ngħidlek li hija storja veru għax m'hemm l-ebda evidenza li dawn kienu ġo l-Eġittu għax kieku daw fl-Exodus verament telqu. Skont il-Bibja kien hemm xi 3 miljuni. Kieku daw telqu kollha mill-Eġittu kieku l-Eġittu spiċċat bankrupt. Għax daw kienu jiffurmaw parti mill-muskolu ekonomiku, daw kienu jikkontribwixxu fit-taxxi fix-xogħol qed tifhem min kien bennej, min kien fornar, min kien sajjiet, min kien kaċċatur kien hemm minnhom ukoll arwolati fil-militari, ġifieri kieku daw qabdu pakkjaw u telqu, kieku l-Eġittu spiċċat għażada teżisti. Allora din hija minn aspett simboliku, aħna qed inħarsu lejha minn aspett nippruvaw storiku biex nippruvaw naslu għal punt tal-lum. Biex ngħidlek eżempju daw kif kienet il-mentalità tagħhom. Meta marru Kejnan x'għamlu daw? Alla qallhom attakkaw kull belt ġokana, oħoduha tul kulħadd oħoduha tagħkom għax dik l-art tajtilkom jien. Sewwa? Mhix hekk ġara minn aspett simboliku. Però meta naraw minn aspett storiku wkoll, dik hija veru ġrat, dik l-istorja hija veru meta mbagħad daħlu ġo Kejnan u attakkaw l-bliet għax imbagħad anke meta naraw il-korrespondenza bejn Akkenaten minn Ħotep ir-Raba' il-korrespondenza li kien hemm bejn ir-rejiet ta' Kejnan u Moweb u bdew jibgħatu għax daw kienu sobbordinati tal-Farawni dawn ir-rejiet għax dak iż-żmien il-Levant kien taħt l-Eġittu. Allura kienu jibgħatulu isma' hawn dawn li jgħidulhom il-ħabiru daw kienu forza ta' gwerilla sewwa kienu jattakkawlek billej, jattakkawlek il-villaġġ jisirqu kisru u jitilqu. Bum! Sewwa jew ikunu għaddejjin xi ħadd jattakkaw jisirqu hekk daw. Kollox fil-ħakma tal-lejl kienu jagħmlu, anke jkun hemm xi armata, jattakkawha u għas tkun taf minn laqtek. Hekk kienu jiġġieldu da' gwerilla. Kienu professjonisti u kienu bagħtu għall-għajnuna tal-Farawni għalulu bagħtilna l-arċieri, bagħtilna l-inforzi, bagħtilna żwiemel u daqqas kien jagħti kasom Akkenaten għax da kien moħħu fis-sagrifiċċji u fil-fjuri u l-afdawla kien qisu Neroni u kienet ikanta quddiem is-Senatur u ma taqbad, ġifieri. U insomma, u naqra ħaduha ma dak minn aspett simboliku kienet illi jekk inti m'intix sa tattakka l-għadu tiegħek ġo moħħok, sewwa ħatħallih immaġina inti għandek wirdien għad-dar u minflok maqtilta ħallejta. Di tispiċċa tbejjetlek kull imkien ħadd invadak. Mela allura dak għallu moqtlu l-kulħadd meta titlu fl-Arti Mwieda, ħalli tiġi ta' jekk ħatħallu tribu waħda minn dawn in-nies sa jammalgamaw magħkom sa tiżżewġu magħhom ikollkom it-tfal minn tagħhom u minn daqshekk jerġgħu jiġu daqshekk u jerġgħu joħdukom. Dik kienet minn aspett simboliku itħallix in-negattività tiegħek elimina kollha minn ġo moħħok sew minn ġo t-tempju għax l-Iżrael l-Arti Mwieda hija t-tempju. Qed jitkellem dwar it-tempju. Imma minn aspett realistiku storiku dawn kienu ħadu l-art sewwa u mbagħad minn hemmhekk infirxu mad-dinja kollha. Sewwa, issa meta kienu daħlu ġol Ġermanja u ġol Awstrija daw qed nitkellmu isu daqs 300 sena ilu fi żmien il-gwerer Napoleoniċi 220 sena ilu sewwa u 230 sena ilu. Il-Rothschild kienu għadhom fl-infanzja tagħhom hemmhekk, daw bdew banking house żgħira. Imma mbagħad it-tfal tiegħu, it-tfal ta' insejx kien jismu l-ewwel wieħed, bdew jinfirxu sewwa ġol pajjiżi u kulħadd kellu banking house, kulħadd beda joħloq Central Bank. Sewwa Central Bank ta' Londra, Central Bank ta' Pariġi u meta provaw jagħmlu Central Bank ġo Russja ma ħallihomx il-gżar li xandru sewwa ma ħallhom daqsda mhix tagħmlu għallhom jiena nikkontrolla il-currency flow ta' Russja mela int. Ara l-Amerika meta ndunaw wara li skadilhom iċ-charter wara 10 snin. Il-President meta
ir-Rothschild batulu biex iġeddilhom iċ-charter, għallulu warrajt issa rridu nġeddu ħala 10 snin oħra, għallhom iżabbu. Għallhom, ma tarax, mela xi ħadd mill-Ewropa tikkontrolla l-flus jien ġo pajjiżi għallhom liha u batulu armata Ingliża. Dak iż-żmien l-Imperu Brittaniku waqa' taħt il-ħakma tar-Rothschild. Infatti il-Wellington u l-Nelson u l-ammiralli u l-ġenerali kollha tal-Imperu Brittaniku kienu pupazzi pons tar-Rothschild. Ma x'kienet jagħmlu r-Rothschild? Kienu qed jiffinanzjaw il-gwerra minn żewġ naħat, qed jiffinanzjaw lil Napoleon. Mela. L-Armata Repubblikana Franċiża u fl-istess qed jimmanipulaw il-Brittaniċi. Bum kontra xulxin. Ħalli huma ma jkollhomx rivali huma stess, għax infatti din hekk qiegħda l-ewwel joħolqulek l-attivitajiet. Mela. Intuhom l-armi ħalluhom jeqirdu l-xulxin. Sewwa? Da hekk ġara infatti. U l-istorja kienet seħħet hekk fil-battalja ta' Waterloo 1815. Il-Franċiżi kienu tilfu l-battalja. Però ir-Rothschild li kien inkarigat mill-Bank ta' Londra kien ħareġ l-aħbar illi l-Ingliżi tilfu għall-battalja. Sewwa, u x'għamel dak iż-żmien Madonna dejjem ninsija l-kelma. Xejdulu bħalissa. Insomma, il-konsuls ħanejdilhom jiena l-kelma dejjem ninsija. Il-konsuls. Insejta. Madonna. Insomma, kienu jgħidulhom konsuls dak iż-żmien, ma nistax tiġini l-kelma. Kienu ta' ċertu valur. Allura da qabad in-nies tiegħu biex ibiħħuhom. Ara naqra kemm nixtieq ngħidha l-kelma ma tistax tiġini. Insomma bdew ibieħħu daw bla doġġ. Meta bankijiet oħra żgħar bdew jindunaw x'inhu ma jagħmlu, sewwa daw bdew ibieħħu isek għandek il-kripto llum. Jekk inti għandek innaf ċertu ammont investejt fil-kripto u għal-mod tal-kelma hija tara l-spikes qed niżli l-isfel, isek tieħu qata'. Akku ħadd jibda jiġbed il-flus. Ħalli ma jitilfux. Sewwa, jekk għal mod tal-kelma inti għandek innaf 10,000. Jekk inti qed tikkontrollhom. U nieżla tgħid illallu. Jekk ħanħallihom ħanispiċċa b'xejn mill-iġbed issa kulħadd bida jiġbed u l-banek kulħadd bida jbieħ. Sewwa, u da bida jixtri. Bida jbieħ bix-xejn. U meta niżel kollox xtara kollox da. U spiċċa kulħadd bankrupt. U x'ġara? L-Imperu Brittaniku totalment ġi fideh. Sewwa il-bonds. Il-bonds. Niftakrek tajda l-ħalda. Il-bonds, sewwa. Issa li ġara kien, meta da mar jagħmel, meta prova jagħmel is-Central Bank ġo Russja, il-gżar ma ħalliex. Sewwa, u għallu ħanibatlek armata, prova jgħeddu da. U il-gżar tal għallu mhux problema, għallu x'mhux insat invadil, ħanvadik jien u batlu flotta. Battu flotta ġo l-Mediterran, infatti, u ma kien ġara xejn, għax ir-Russi minn dejjem għal bihom kienu, sewwa. Infatti għadha sal-lum din it-tilwima għadha sal-lum għaddejja. Putin, kontra min qed jiġġieled fil-verità. Kontra dawk li jiġbdu l-ispak tal-Ewropa u min jiġbidhom l-ispak tal-Ewropa. Mhix dawn li jikkontrollaw il-banek. X'ġara issa mill-Amerika? Kellhom arja l-Iżraeliti, ta' kien hemm Biden u ta' qablu. Issem Trump. Waqqaf il-gwerer. Irtira truppi kollha tiegħu mill-gwerer. Ġifieri aħna qed naraw x'inhu din it-tilwima hija reali. U qed issir jien naħseb jiena qed nilqota bullseye. Di. Għax din ilha għaddejja fuq 220 sena din it-tilwima. Ġifieri xi ħaġa hemm. Dinna fil-ktib tiegħi Quantum Gnosis hija spjegata bid-dettall, però dan suġġett li dħalt fih ilu ħafna u ġifieri fi-2014 u biex noqgħod niftakar id-danka l-bonds insej taħseb wara. Taħseb li we are on the verge of something. Jiġri xi ħaġa ġifieri in the near future. Min aspett tajjeb jew ħażin ġifieri? Aspett tajjeb. Naħseb jien affarijiet tajbin dejjem jiġru, però ma tantx ikollhom ħajja twila, sfortunatament. Bħal meta xi ħadd jipprova jagħmel xi ħaġa tajba u jien naf jaqtawlu rasu mill-ewwel. Kemm il-darba jitlalek xi ħadd
li prova jagħmel it-tajjeb ħalli nuża l-Ġesu Kristu bħala figura tajba sewwa. Da prova jagħmel ħafna sew. Għax għamlu. Mhux prosevajhom, mhux hekk. Ġifieri it-tajjeb sfortunatament ġod id-dinja ma tantx għandu ħajja twila. Narawha mill-bidu tad-dinja, l-bniedem kemm ix-xogħol jagħmel kontra dejjem ħażin. Kif qed tgħid inti? Aħna qed neqirdu lilna nnifisna. Programmat to self-destruct. Ma jien ma ngħidlekx li m'għandniex tama. Fimni, jien ta' m'għandniex tama, meta ngħidu l-bniedem m'għandux tama, il-bniedem huwa pest, il-bniedem dejjem ħassibu. Eżatt. Ġifieri kemm il-civilizations kienu u nqerdu. Emmadna. Fimtax il-bniedem huwa ordjena. Fimt issa x'kien trid id-dinja tagħmilna tnejnek fuq dara. Bħal għamel fuq kelb. Bħal għamla fuq kelb. Ejwa, veru. Imma xorta nibqgħu hemm ta' xi waħda l-emmulaw tibqa' mdenta. Però aħna naraw il-perspettiva qasira tagħna mill-ħajja tagħna. Żgur. Veru, m'għadux ngħidu 1000 sena ilu. Il-ħajja qasira li qed ngħixu issa. U 1000 sena kif 1000 sena taf x'inti tajt. U le, ċuċata. A blink of an eye. Ekku. Fl-istorja kollha tal-univers. Ekku. Palma bdejt ngħidlek qabel ma bdejna l-podcast. Dik il-ħolma insomma. Download. Mela. Meta toqgħod mijiet ta' miljuni ta' dawl ta' snin ta' dawl. Meta toqgħod qis meta ħana din naraw stillem barra u di qiegħda 100 million light years away, mela d-dawl tagħha biex wasal għandna jieħu daqshekk. Dik l-istilla ta' faqqas għad hemmhekk, mela aħna x'idin naraw, aħna din naraw ologramma. U teżisti għax aħna din narawha, għax hekk ma taraħiex laqas teżisti. U inti tħares lej dak id-dawl illi kien hemm 30 miljun sena ilu. 30 miljun sena ta' dawl. Eżatt. U probabbilment qiegħda narawha. Time is relative. Kemm sabiħa l-ħajju meta toqgħod tattakka minn dawn. Sabiħa, komplessa. Stramba. Il-computation power ta' moħħi ovvjament huwa limitat, allura meta nibda naħseb fuq dawn l-affarijiet. Aħna maħniex magħmulin biex nifhmu kollox ħajja waħda u nagħmlu kieku tajjeb. Imma meta toqgħod qis meta inti għandek id-dinja tagħna l-qedaw fin-nofs u għandek kostellazzjonijiet, galassi, pjaneti, alla l-emmulaw, toqgħod tgħid li aħna din narawhom. U daw kollha kemm huma qed jiċċaqalqu. Minn 20 miljun sena, 20 miljun l-qreb waħda għandek l-20 miljun sena l-qreb waħda tad-dinja. Meta inti għandek kostellazzjonijiet, pjaneti, jien naf galassi li qegħdin 133 million light years away, id-dawl tagħhom biex wasal fid-dinja tagħna, inġibek konxju tagħha li inti qed tara il-passat. Mhux qed tara l-propja. Mhux qed tara dijek ċuel issa. Tiftaħ għajnejk ħares temmek u qed taraw tajt mela qedem. Kienet qedem, taf aqas qedemmek illum. Issa qed tgħid qed tara illużjoni inti ta' xi ħaġa kienet hemm dak iż-żmien ilu. Inti qed tara ologramma. Mela jekk dik ologramma, awtomatikament jekk hemm xi ħadd taħares lejna, aħna ologramma. Aħdem bil-kontra. L-univers huwa hologramm. U l-univers jeżisti għax hemm xi ħadd qed jarah. Tiġifieri. It-teorija hija mela t-teorija hija li mela jekk taqas iġra fil-foresta u ħadd ma jismagħha tagħmel ħoss qatt smajta dik xi ħaġa mela jekk taqas iġra fil-foresta tagħmel ħoss. Tagħmel ħoss. Skont fejn tkunu, naħseb jiena jekk tagħmel ħoss. Jekk kullha mitmil il-bogħod ma jkun hemm ħadd min jismagħha tagħmel ħoss. Le, tagħmel ħoss xorta mela. Teknikament biex tagħmel ħoss irid ikun hemm widna li tismagħha. Eżatt. Għalhekk. Jekk tkun mill-bogħod mhux se tismagħha, allura għalhekk m'għamletx ħoss. Mhux għalik. It-teorija hija li laqqas waqgħet is-siġra għax ma rajtix. Għax ma rajtix. U ma raħħa ħadd. Le, mhux hekk. Ma tmur issejbem. Ma dik hija parti mill-ologramma mis-sistema. Dik hija teorija ta' ġifieri, dik hija teorija vera. Huwa kunċett li meta tibda taħseb fuq
u tapplika mhux għaċ-ċokon ta' siġra ma tapplika għal-kobor tal-univers, jiena għalhekk Minn aspett eżemplari. Minn aspett eżemplari, għax dika jużawha ħafna biex inti miż-żgħir tapplika għal-kbir. Ma ta' tajt, tqgħod is kollox kieku mawx il-bniedem li qed jara data kollox ta' madwarna. Xejn m'għandu importanza daqs kemm intu aħna u xejn ma jeżisti. X'aħna nagħtu l-importanza. Għax noqgħod ngħidu ra daqs ixfija galassja. Consciousness. Mingħajr il-consciousness mhix hekk. Ma jeżisti xejn. Ekku. Mela allura we create what we see. Eżatt. Mela allura aħna Allat. Ekku. Hekk tiġi u hekk inħares lejna jiena mhux allat kif. Le, mhux allat f'dak is-sens. F'dak is-sens, però imma allat bli nifhmuha b'in aspett realistiku li aħna kapaċi ħafna iżjed milli dawn qed iġibuna nemmnu. Aħna ġabuna rriduċewna xejn totalment. Li rridu is-salvatur, isalvana, noqogħdu li tolbu. Aħna commodity għal min jaf xiex. Eżatt. Aħna qegħdin hemm bħala parti mill-kognizzjoni. ċiviltà servili u meta jridu jafsolna switch u jqerduna. U jerġib da kollox mill-bidu. Meta jridu. Min mhux konxu. Taffi xa tfakkar. Għal xi għamilni dal-programm illum biex min irid jifhimna. Ekku. Għax infatti meta tkellimna għatlek hemm ħafna nies ħajarawna koroħ. Ovvjament. U jiena xi kultant taf kif ġieli nitkellem nibda nisħonek. Għax nidħol fil-passjoni tal-argumenti ġifieri mhux irrid nikkritika xi ħadd hemm affarijiet illi meta tiġi konxju tagħhom jagħmlu sens. Hemm affarijiet li naħseb jiena il-fatt li inti tkun taf x'inhu jiġri kif għadlek l-ewwel once you acknowledge your shackles, naħseb then you become free. You will never be free. Diment li għadek għaw. Eżatt. Imma l-fatt li inti taf tal-inqas għandek seq barra. Għandek seq barra. Imma inti meta tħares lej is-sitwazzjoni ta' kif ngħixu aħna. Xi kultant ma tqajjimlekx ċertu rabja. Jiena ċertu rabja, jiena taf x'ngħid Kevin. Jekk jiena ma nistax nibdel is-sitwazzjoni. Ma tistax u. Tittaċċetta. Imma xi kultant l-emozzjoni tagħmel bika stjata, jiena tagħmel bija ġieli. Anke jien. Imma meta ma taċċettaħħiex u tirrebella kontrija, tiġi kar. Tkissrek. Tiġi kar. Tkissrek. Għax inti you go against laws. Ekku, tmur kontra ġgant ma tistax tiġġielidlu. Kif, I mean. Ma tistax qulla kif qiegħda, ma tistax jekk lil il-ħut taż-żgħira qatt ma jinżel l-isra alla ġibu jitla l-fuq. Mhux hekk. You have to accept it. Ekku. You have to accept it. Tittaċċettaħħa. Imma kif inti għall-inqas naf. Però mbagħad hemm il-kunċett li ħor ukoll l-istrata, għax jekk toqgħod taħseb fija immaġina inti. Aħna qed nitkellmu minn aspett individwali. Għax noqogħdu ngħidu isma' jiena qed niġġieled kontra ġgant waħdi, però immaġina nazzjon sħiħ. Immaġina, ħana minn nitfaħħilek f'perspettiva ħanifhmuha kollha. Immaġina fl-assedju l-kbir, meta ġew l-Ottomani, ma ġġilidnilhomx. X'kien jiġri? All right, imma Kevin. X'għamilna ġġilidna d-destin, waqqafnihom u konna ħafna inqas minnhom aħna. Qed tajt sewwa, minti qed tajt. Jien perswas li jekk naraw l-għadu ġej fuq Malta ħanarġgħu niddefenduha bħalma. Għax jekk noqogħdu ngħidu ħaniġġieled kontra tsunami, il-biċċa xogħol Kevin, l-ewwel nett. Tkun strateġist u taf li ma battalja tiġġieled naħseb jiena, veru? Tittaraf li għandek l-għadu. Dik ovvjament. X'hekk l-għadu m'inti x'qed tinduna li huwa għadu. Dik ħafna ħażin. U ħafna nies ma jafux li qed jiġġieldu kontra għadu. Dik jistra, dik. Mellallu, eżatt dik inti. Fimt, u l-ftit illi jafu bladu, once illi inti taf bih, tiġa għandek kif għat inti siq ġewwa, imma l-problema hija minn ħajħu l-ewwel action. Dik prosettiva, u jekk ħatiħu action x'ħajġri x'inhu ma' reperkussjonijiet. Kemm qed joħorġu affarijiet tajbin minn dal-podcast istra. Ħafna minn qed kulħadd għandu familja. Tipo pereżempju jiena jibdew jgħidulek kif ma tiġix għall protesti u jiena dak l-affarijiet jiena bye.
Ma jgħidulek kif ma tipprotestax, xi sobt id-dirġi nipprotesta nagħmel, I mean, alla għandi familja. Jien jekk ma naqbilx magħha noqgħod ingerger waħd id-dar, nifaq nidaj, noqgħod nara pereżempju l-aħbarijiet li ma narax ġeneralment l-aħbarijiet tiegħi jkunu jew għax nismagħhom jew Facebook, ġeneralment. Noqgħod nifakja waħdi. Ħanajdlek. Għax id-nimmun nagħmel, mun noqgħod nisqisnibla hemm. Veru, sewwet tgħid. Għax konna qisna bolok, konna nkunu 400 ruħ. X'inbidel? Imma fl-istess ħin jiena nista' nuri resistenza billi noqgħod id-dar, billi ma nittaqqabx, billi ma nilbis maskra, imma kont qed nuri ħafna iżjed minn hekk. Kont jiena qed nuri s-sistema, ħuj, qed tarani minn jiena. M'għandekx differenti, Kevin. M'għandekx. Le jiena ara, jiena nħossni li gwerrier. Jiena nħossni li gwerrier, mhux gwerrier, Alla. Ejwa, mhux nħossni li gwerrier, sewwa. Issa, minn dak l-aspett, jekk ħadd tiġi ġlieda ħaniġġildilha jien, mhux ħanagħmel pass lura. Alla bid-darba wieħed. Qed tifhem? Mhux ħanoqgħod ngħid. Issa hemm ħafna tipi ta' gwerra. Jiena nista' noqgħod id-dar. Qed niġret il-gwerra għax mhux qed naqbel magħhom. Eżatt. Sewwa, għandek ħafna tip ta' azzjoni. Jiena kamilt, jiena ħafna kamlu. Iffokajt moħħi fuq dik, moħħi fokajt u affarijiet illi bdejt ngħid isma'. Inti intelligenti iżjed minni. Inti intelligenti iżjed minni. Għax jien dak li ma jarax ma jeżistix għalija. Le, eżatt. Però jiena dak it-tip, ostja ma niflaħiex, jiena jekk eżempju hemm ġlieda. Kelli rabja ġo fija. Wiċċ in wiċċ. Kelli rabja ġo fija, ma tafx x'ħanibdel jien. Mela. Le, infatti. Anke l-mara u t-tifla kontattilhom injorawha u tisparixxi weħeda. U verek ġara? Iwa veru, però jiena ma nafx. U għex l-isbaħ kemm domna? Le, mhux qed jiena kont immur nipprotesta ma naqasli xejn minn ħajti ta' ġifieri għax kont immur hemmhekk nissoċjalizza ma' nies li sirt nafhom hemmhekk u sirna ħbieb u għadna ħbieb sal-lum ġifieri. Iwa, all right, vera, imma għamilt dewwa. Min tal-ingrafajiet? Għendem kienu għadewwa tiegħi jiena. All right, imma. Għax jiena min jagħmel li daw l-imbarazz biex jipprova jkisser li ħajti. Jiena għal dak l-għadu tiegħi. Iwa, right, imma jiena li l-argument tiegħi huwa dan, illi meta konna fiha l-sitwazzjoni, jiena tattim bil-lembur ħammun noqgħod nġielet u għattinjoraħħa men, ejx ħajtek kif titinti u kif tagħmel tinjorhom l-affarijiet. Veru, sewwet. Għax inkella aktar ma toqgħod tinkweta fuq aktar tiegħek power għax huma dik li jridu minn għandek. U le mhix hekk. Mela jiena taf x'għamilt jien għattilhom fuck you, dort in-naħa l-oħra, mort nixbet ir-ritratti fil-ħodu kmieni. U għamilt karriera sħiħa fil-ħodu fil-5 bum, għammala kemm għamilna ma naħdmux, għamilna ġimgħa 15 qasnaf, ġimgħa għandek un ġimgħa ma ħdimniex. Le, ma jaħna konna xi ġimgħa. Niftakar l-isbaħ ġimgħa ta' ħajti, kont noħroġ fil-ħodu bit-tripod u bil-basket bil-istov biex nagħmel il-kafe u qed ngħidlek għamil ġimgħa jew ma nafx kemm. Però mbagħad mill-aspett ieħor. Kontx nara ruħ. Mill-aspett ieħor jekk inti ma jkollokx nies ribelli fid-dinja. Eżempju. Ara. Mina rebellajt mod ieħor. Le, jekk eżempju immaġina inti, għaw ħafna min ir-rebella minn aspetti differenti. Sewwa, ansemmilek ċertu ribelli eżempju jagħmlulek kienu jqogħdu jitkellmu fuq il-Facebook. Kienu jqogħdu jagħmlulek dawn il-videos. Kien hemm min eżempju l-Amerika stess fuq l-aħbarijiet jgħidlek hemm tal-isptar mifquh bin-nies bl-stretchers alla barra u mbagħad immorru jġbdulek video jgħidlek ara maw assolutament. Kollox gideb ara kollox gideb. Il-words vojta mhix veru ma' xejn, ġifieri hemm dak it-tip ta' ġlieda, dik it-tip ta' jien rajt video pereżempju Word bin-nies b'globu ġo rashom u li ieħor qiegħed fil-kantu nera mhux qed jiffilmjaw. Dik rajta ġo train station. Rajta ġo train station mela wieħed li bes isu ta' astronauta jnadda fil-bankijiet u ieħor li qed jiġbidlu l-video bil-flip-flop bit-shorts isu ser il-baħar. U mbagħad għadda wieħed ħierex mit-train station. Allu għal xiex qed tagħmlu dawn l-affarijiet, allu għal xiex uri li l-ek nifsek xinti li bes lil dak li qed jiġbidlu. Bil-shorts kien, ġifieri di propaganda kienet kollha. Kollha propaganda jbeżżaw in-nies għal xejn, wieħed li bes smoke and mirrors.
Eżatt, jaħasra, u miskin minn kien jemminhom da, wieħed qed jiġbidlu bil-flip-flop u bil-shorts u bil-flok ta' ċingi. U liħor, qisu qiegħed u ma tafx x'inhu għaddej minn wara l-kwinti, kulħadd jitnejjek bejna. Sparixxiet weħeda. Ma sparixxiet weħeda. Weħeda. Ġifieri din il-battalja kienet miġġielda minn livelli differenti minn ħareġ all out bħalna. Sewwa, min qatt id-dar, min qatt jagħmellek programm jew qatt jitkellem fuq il-Facebook, daw kollek ta' għadhom flimkien dik reżistenza. Kulħadd kien ura r-reżistenza. Kulħadd tagħmel xi ħaġa. Bil-mod tiegħu. Kulħadd tagħmel xi ħaġa. Aħna konna armata waħda. Għandek l-infanterija, l-kavallerija. Veru, ġifieri jekk taqqat kollox. Konna armata waħda. Biex inkunu għedna kollox. Kont ħalajlek xkont jiena ma tajjar ma ngħidix. Inti l-arterjerija kont naħseb. Bibżobberija kont jiena. Għax inkont nitlaq il-barra. Sewa tagħmel. Għana għidlek jien ma kontx inqas minnek ta' fejn ikun hemm attività x'kien hemm minnhom li organizzajthom jiena wkoll. Jiena kont nagħmel favur it-tfal ġol iskejjer biex inħolhom il-maskri msieken. Fgawhom jaħasra jimnewhom il-pulmun kollu ilma ġurnata sħiħa bil-lallaba bil-sem. Ma jistawx jitħaltu ġurnata sħiħa bil-maskri ma' wiċċhom, u mbagħad tara l-Ministru tas-Saħħa bil-maskra mdedla ma' wiċċu ġol Parlament. Come on. U kien qal li għandu l-virus qal da. Sewwa. Kien għamel video. Isma' kien għamel video u personali bil-mobile stess għal għandu l-virus miskin da. U mbagħad meta talaw il-Labor jumejn wara ma rieħu r-ritratt mal-parlamentari kollha fil-paras preżidenzjali. Ġifieri. Għax hemm mbagħad. Mela fil-li għandu l-virus, fil-li ma rieħu suppost kemm kont sitt tagħmel ġewwa. 15. 15 il-ġurax, taqlak 3,000 euro multa. U dawar jomejn ħareġ ma rieħu r-ritratt imbireg għalla. Imma. Tal-belt, kont se tgħid ħaġa l-belt. Kont qiegħed il-belt darba minnhom. Kienet il-kesħa u jien ma nilbis skarfs u dan nejk nobodhom. Speċjalment meta nkun qiegħed hekk il-belt u hekk. Meta nkun camping u hekk ta' isni eskema u nkun. U da għandi neck-warmer, jien neck-warmer. Nilbisha ġifieri camping u hekk. U l-mara kienet għalt li ġib il-maskla mi, għattara ġib il-neck-warmer jien. U bad il-neck-warmer daħħalta minn ġarasi, jekk u di, saw, isni ninja nkun bija, saw, jekk. Waqafni pulizija għalli maskla fejni. Fej kontu il-belt? Il-belt. Għatlu, għarra mtix tara, għal dik mux maskla. Għal dik aħjar minn maskla. Kif l-eċitazzjoni jien kont, eżatt. Ma ta' eċitazzjoni. Għal bes maskla, u l-mara ħarġet l-maskla minn dawaw Barazz, N45 l-għalla kienet. Uġġet għatluħa kontent jien, għaska li ma fej waħħala ma wedna jax, u d-dajja kienu ġewa. Għatlu għarrajtek, jien għamiltlu għahdek, għarrajt għalli, u baqżajr bat warmejt għalim. Għadċizzop, għalla, għatmula saw, għatmula għandenek warmer uħxonek. L-istess ħaġa tijaj, l-istess ħaġa, jien fuq lajta ċitazzjoni. Jiena kelli. Kem kienet ċitazzjoni, kem lajta? 50, jien lajt nej. It-tieni wahda, mela għara l-ewwel wahda li lajt ma kellix maskra. U ma rridx nilbisa, u kien ħadli jismi, insomma, klu mhix problema jien. Eklu mhix se nħallasa ta'. Eklu, u maħallastiex, it-nejlu ma maħallastomx. U darba minnom dawruni 5 polizija l-belt fi protesta. 5 jisni kriminali ġabuni, 5 dawruni jek. Għalli kont li bes l-iskarf jena, sawek, għalli għandek maskra? Klu ma miex tara jien, klu u l-għandi skarf xoċnek, eklu, għalli maskra trid. Eklu isma, skużi ta' eklu għazdik li għandek ma uċċek me maskra kellu bicċa tarma tal-Milan daqseka. Dik ta' fej Tafal fej inti l-maskla u l-iskarf mhix tajba. L-istess ħaġa bħal meta tixrob l-ilma tal-vit minn ġo tazza tal-plastik jew meta tixrobha minn tas-sieq, l-ilma jiġi tajjeb. L-ilma tas-sieq, u t-tazza tas-sieq. Meta tixrob tazza minn ġo tazza tas-sieq, l-ilma tal-vit jiġi tajjeb. L-istess ħaġa tal-maskla. Fimtix għal xi ħatlek il-ritratt tal-Ministru Mela għalla skarf xoċnajk mux tajba u bieċa maskla esa karta. Tajba, kolla microfibers. Mela, u għetlu. Eklu asli għandek intimi tajba, eklu ġdik xrajta minn fuq il-monti, eklu 5 euro. Eklu asli tal-isptar, eklu dik il-maskla klinika, eklu me tajba jena, eklu
Eklu din tajbiżjet minn tiegħek, eklu għax għandi xi 4 lejers, eklu din mitwija xi 4 darbiet jien, eklu għalli m'għandux jaqsam għalli. Insomma, u kont mort iż-żejtun kelli mmur, il-kunsell lokali taż-żejtun, u kont tlaqt mix-xogħol u mort nsibhom magħluqin. Daw, qatt nitlaq mix-xogħol u kien hemm nota mal-bieb għax kellhom xi ħadd bil-COVID u għalqu daw. U ma notifikaw lil ħadd. Mela dik il-persuna li titmur hemmhekk biex tisma' l-hearing tal xi sabaħ dalam ma bagħtuli xejn u kont ċembittilhom isma' hekk u hekk. Qedtilhom għal xiex. U insomma reġgħu bagħtuli, battilhom email, u nbagħt ħabib tiegħi tabib. Kien kitib li jitraw, eklu tagħmel differenza bejn maskra tal-Monti, eklu skarf b'4 layers, għalli żgur, għalli skarf b'4 layers iżjed protettiva, għalli għandek 4 filters, għalli dik ma tiswa xejn, għalli tabib qed jgħidli. U kont ħmista mal-email. U battielhom ma smajx minnhom iżjed. La waħda u qas l-oħra ma ħallast. Kien hemm ħafna minn qal iżjed minni, kien naf wieħed qala 5 u ma ħallas waħda mġidma. Jifieri mbagħad waqgħuhom huma stess. Għax kienu jafu li qed jisparaw għal saqajhom daw, xu mbagħad in-nies dew jiġu konxi. X'inhu l-pjan jiġri? Taħseb min jaf x'hemm. Jien darba smajt ma nafx veru x'kultant in-nies jibdew jaraw. Imma darba minnhom rajt illi ir-receipts tal-pompi tal-petrol tal-Amerika għassa jkun fihom ċertu kimika. Dika smajta reċenti. Mhux ir-receipts tal-petrol biss, kull irċevuta daw li joħorġu minn ġo dawn il-cash registers fihom ċertu kimika. Ħabba madu, sa ma nafx veru jew li għedi, għalhekk għatlek mill-ewwel. Imma jien naf daw joħorġu f'kull fucking idea. Kevin mhux tal-blieħ. Kollox l-air condition ħażin u jekk tikola alla hekk ħażin u jekk tikola il-kafe ħażin. Serek mortalla u ma tagħmel xejn. Però jistgħu jsiru b'mod tajjeb naħseb jiena. Mhux veru. Eżempju, immaġina inti l-għandaton ta' żejt. Mhux kollha mimlija merkurju. L-għandaton ta' żejt għandha shelf life ta' 3 snin, mel inti. Jekk ilħaq ta' fl-aħħar sena tikol katavru ilu mejjed sentejn minn. Sentejn. Prova femma di. Mhux kollox ħażin niekol. U llum daqqa jgħidulek il-birra ħażina ta' il-birra ħażina, mbagħad jgħidulek il-birra tajba ta'. Mbagħad jgħidulek ismu ħalib ma tistax tieħu għax daka fih il-growth hormone, mbagħad jiġi jgħidlek għax il-ħalib tajjeb għall-għadam. Ara, jien taf x'ngħid. Ejx ħajtek? Ejx ħajtek u fakol. Jiena ksirt nagħmel. It-tifla issa dak hemm qalt li għax qed mhux il-pakket sigaretti, qalt li għandik wieħed minn tal-girlfriend tagħha. Għax tifla ma tpejjibx. U għax qalt li qatagħhom, għattela tajjeb jien għattela sewwa, għamlet qalt li qataħħom inti wkoll. Talab xi ħaġa qed immutta. U li ħanajdlek jekk jiena bħalek nemmen għalla ħarestu qattaq kollox. F'dan il-podcast nista' ma nsoqx il-motor, nista' ma nsoqx il-karozza. Le vewet tgħid, però il-podcast l-għanta tal-podcast kien. Xogħol ma joqtlokx. Le kollox joqtlok. Aqqas jekk tagħmel kollox sew xorta ħatmut. U allura. Jekk tgħix by the book, bil-fors ħatmut. Jemmissir laqat ċorob, laqat pejjeb. Iwa, però naħseb jiena li tkun konxu. Ejja. Li tkun konxu. Jien konxu. Hija tajjeb ħafna. Għalhekk jien konxu. Parti mid-difiża tiegħu tkun konxu naħseb jiena. Għax tista' toqgħod id-dar Kevin. Jekk toqgħod id-dar ukoll tispiċċa bla vitamin D u tispiċċa xorta ħażin għax tqgħod niżel l-immune system tiegħek. Mhux kwestjoni li xorta ħatmut. Għax naħseb jiena jekk niġu għassi u no, jekk ngħidlek isma' ngħidlek u qed ittaqqab u tkisser u l-eroina mix-xorta ħatmut. Le, mhux hekk qed ngħidlek jien qed ngħidlek. Jew muru qod suq gas dawn kullimkien mix-xorta ħatmut. M'għadniex noqgħod nagħti każ għax. Nikolek, toqgħod attent iżżomm il-moderazzjoni u barra bid-dar. Dik li toqgħod attent li tkun konxu. Toqgħod attent. Ma f'xi ħaġa rid immut. U iva, kulħadd irid imut. Imma naħseb jiena għax hemm affarijiet illi huma ħafnar mis-sigaretti u ħafnar minn affarijiet oħra. Qed tifhem, immaġinanti taqta' il-ħażin kollu. Jiena nemmen illi l-bniedem jekk jgħix by the book u jiġi mgħallem minn meta jkun żgħir. Ukoll imut. Le, isma' di. Immaġina inti sewwa qed ngħixu ġo dinja.
bnies pożittivi mid dawk li nsejħulhom ta' wiċċ għandhom wiċċ għax ma jibżawx u qed jagħmlu kollox pubblikament b'mod pożittiv. Jiena nemmen illi l-bniedem jgħix alla 160 sena. U tgħix sabiħ u tgħix tajjeb. Immaġina jkollok ħajja tal-ġenn. Toqgħodx tgħidli ta' la titqum għax-xogħol għax jien nemmen li jew sistema din is-sistema ta' skavitu tgħidli li m'hawnx sistema oħra barra di possibbli. Din is-sistema ta' skavitu jien ngħidlek li hemm sistema oħra. Sistema oħra li jekk tuqgħod taħseb ftit. Ara kemm ilha tinbena din is-sistema. Mhux għalhekk. Sewwa, is-sistema tajba il-mod kif jużawha. Il-mod kif jużawha. Sewwa, ġifieri immaġinanti għandek 150 sena ħajja u tgħix tal-ostja. Ma tux pjaċir? Ħanajlek il-bniedem. Tgħix ġo palazz. Il-bniedem ivvinta l-flus, ivvinta r-reliġjon. Il-fjus mhix skavitu. Ivvinta l-politika, ivvinta d-demokrazija. Jien naħseb li dawn huma kollha il-building blocks ta' skjavitu. Eżatt. Għax int għandek iktar minni, għandi iktar minnek. U iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed qed nibnu l-ħasdi tal-AI li semmejna l-ewwel. Għal xiex jekk għandek AI tajjeb immaġinanti bela jien għandi mobile, oriġinaljament il-mobile x'kien lan tiegħu. Mhux li tinqeda. Skużi nqalalek xi ħaġa. Telefonata emerġenza illum għal xiex. Imma għaliex irridu nivvintaw affarijiet li mbagħad mingħajrhom ma ngħaddux. Mhux bil-fors ħallit. Jitfgħu ġew toqba ma toħroġ minnha. Inti għandek x'qed nagħmlu aħna. Illum Kevin data. It-tajjeb huwa ħażin. Is money, data is power. Illum data, illum saret illi inkun naf fuqek marketing strategy. Li nkun naf fuq in-nies u nixbor l-informazzjoni kemm nista' xi tħobb inti fuq xiex titżumja fir-ritratt, hekk tħobb xi klip, tħobb xi qtates. Targeting ads. Għasata u privatezza l-lum xejn illum l-ewwel bdejt ngħidlek qatt rajt it-terms and conditions ta' Instagram. Aqraħħom titwaħħax taqbad tagħmel uninstall dak il-ħin. Għax illum ħadd m'għandu jaqrom daw il-xisimhom daw terms and conditions. Imminti tispiċċa tajt imma jiena rrida tileb. U tgħid u tgħid u fija di. Tixtri television ikollok il-tipperjaħ mal-mobile għal xi ħaġa u tajt terms and conditions agree barra bedda u qed jirrekordjak, qed jitrekkjak. Min jaf x'inhu jagħmel, kollox made in China. Allora min jaf x'edin jitfgħu ġo fihom iċ-Ċiniżi biex jisimgħuna jitrekkja, min jaf. U functions fuq television, voice recognition, u teħil commands, l-ostja. Ara, il-telefon il-ħin kollu qed jisimak, ħin kollu. Tajli kif taf, għajlu hej Siri. U tismaħħa tajli għajli. Mela. Ġedi. Anki jek titfieħ naħseb. Għammin jgħid. Ma dekx kif tista' taqbad u taqla l-batri inti. Le. Issa ġiet inkorporata li għalhekk għamlu hekk fil-fatt. Mhux ver, jien hekk naħseb. Jgħidu biex ma jisimakx il-telefon, il-mobile, titfgħu ġo microwave. Talqu ġo microwave. Frekwenza stja. Talqu frekwenza. Għax huwa ndawr bil-ħadid. Biċ-ċomp. All right. X'mgħaddix il-ma nafx radiation. Għalhekk. Ifhem, jekk nibqgħu sejrim dal-podcast ma nifqu qatt. Għax tant hemm affarijiet. Nistgħu nagħmlu 20 oħra podcast għax jekk taqbara, jekk immur id-dar u noqgħod ngħid illallhom qed tixdik araqqas di. Ma dik il-idea tajba li naqbduha fuq das-suġġett. Ma naħseb qatt ma tkellimna fuqhom dawn l-affarijiet. Jien naħseb imkien ma saret diħli fuq sajjan podcast. U aħna tkellimna b'mod onest. Mhux hekk. B'intenzjoni tajba, jiġifieri. X'inħossu aħna wara. Qed ngħidu xi ħaġa għalkemm morrajt hemm ħafna affarijiet li m'għandniex evidenza, però inti jekk tuqgħod taħseb u tuża naqra loġika trid xi evidenza biex tkun taf. Le jiena kultant meta ma jkunx hemm meta ma nkunx ċert ma nħobbx nikkommetti ruħi. Xorta. Però still. Imma għandek bżonn xi evidenza biex tgħid il-landaton taż-żejt. Mhux hekk. Fucking ħażina. Ħażina mhux hekk. Tagħmel 1+1 tgħid. Ovvjaw, kollha kimika għall-għandak lesnin ħajja di rrid xi provi jew xi evidenza xi inti mhix ovvja ġifri hemm ħafna affarijiet m'għandix provi. Sax ngħidlek isma' wara ħammar Alla jkun met nara tuna.
Ovvja, jiġifieri. Sistema maħluqa biex Intelligenti ħafna. Intelligenti. Ħafna intelligenti. Imma kif qed inti, naħseb waħda mill-aħjar, ħalli ma ngħidix hekk, ħalli ma ngħidx l-aħjar ħaġa, x'naħseb li hemm jista' jkun hemm affarijiet oħra. Illi waħda mill-iżjed affarijiet tajbin illi tagħmel pass lura bħal meta eżempju jkun hemm xi ħaġa negattiva minflok ma' persuna ma jridx jisma' u intu qed tinħela miegħu tipprova tfehmu. Tagħtix kasu. Issa mbagħad jitgħallem. Naħseb iva, naħseb waħda mill-affarijiet li tagħmel hija tinjora. Jiena Tinjora. Jiena l-fatt li naf. Imma tgħallem kemm tiflaħ imbagħad. Tipprova tgħallem kemm tiflaħ. Għax inti Kevin, meta inti ma tkunx parteċipi minn xi ħaġa ma intix qed tagħha power. Dik iva. Il-fatt li inti m'intix qed taqaf in-nażba tagħhom, jekk hemm nażba jien ngħiduha kif imma jekk hemm din in-nażba li inti jriduk tibża u inti m'intix tibża x'qed tinjoraħħa, you are just playing along u tibqa' għaddej bħajtek normali. Jien tiġi l-elezzjoni pereżempju jiġi il-pulizija tix taħseb li ħanoqgħod ninżel niġri t-taraġ biex imur noħodlu l-votu jien pereżempju mistaqla jżommu għalija. Fimt? Jien jtiegħu li dak il-ħin għaddeħ minn Josh Redder u barra bid-daq. Ikun hemm affarijiet bħal daw jiena m'tix taħseb li ħanoqgħod ninkwieta u nħabber rasi. Aħna nisbħalek u bħali parteċipi 40-50% maħniex committed 100%, aħna qegħdin ngħixu qed nippruvaw. Jien tala papa kulħadd imar jaraħ fuq it-television jiena qas biss irid inkun naf minnu. X'importani. Fimt? Jien qas idea li mit li ieħor kien ħasebu għara. Jiġifieri minn dak it-tip jiena li qalu li met il-papa tella mejju. Indifferenti minn ħafna affarijiet jien. Jiena ngħix ħajti nagħmel l-affarijiet li nħobb biex nagħmel. Għax kan noqgħod ninkwieta, ħana għaf in-nasba tagħhom, mela tax. Nisbaħ ħaġa naħseb sirt. Hekk sirt naħsebha. Naħseb jekk taħseb hekk huwa tajjeb ħafna illi ma tagħtix każ. Iżżomm lilek in-nisek iżjed tranquill. Mela. Għax jekk moħħok iżommu tqilb dawn il-ħsibijiet. Le naħseb ħafna ta'. Iva le ma minn naħseb ħafna. Eżempju minn aspett kif se taffronta problema. Eżatt. Problema ta' xogħol u affarijiet ta' ħajtek orrajt, però minn aspett tgħid kif ħaniġġieldu l-COVID. Aħna propjament l-antana li konna morra nipprotestaw biex noħolqu awareness. Dik waħda sewwa. U kien hemm bżonna wkoll. Biex ikun hemm ċertu reżistenza u jekk missa jiġġieled tfal jekk mhux il-ġenituri. Mhux hekk. Jekk sa noqogħdu l hekk u nħallih jagħmel bit-tfal tiegħi li mbagħad. Mela jien niftakar it-tifla tagħmel l-eżamijiet bil-maskla. Kien hemm min jaħasra tant kien brainwashed. Maskla u visor fuqha. Mela. Għax it-teachers kienu beżana wkoll. Nisa adulti. Alla welders. Ġifieri, skużi ta' titilbisa għalbisa int. Jien kulħadd bil-maskla. Ma ridekx tifgal it-tifla tiegħi, dik it-tifla tiegħi. Kulħadd bil-maskla jien fl-uffiċċju tiegħi konna laq il-bib konna jgħidulhom jekk tibżgħu titlux. Naqżekku. Tarsqux law. U qed nitkellmu fuqha di qed nafsu daqsxejn fuqha di tal-COVID issa jienu inti għax riċenti. Nħoġ titkellem hekk 4 ijiem ilu għax jarrestawk. Jien nitkellem konta. Ejwa, ma. Jien arani dak iż-żmien naqlalu l-ħara kont il-fern u għadni ngħidha sal-lum. U għadhom hemm il-videos. Jien ma nibżax, jien naqbad u ngħid, dak iż-żmien kont ngħidhom. Ma jien ma nibża ma niddejjax. Jien fuċċhom ngħidulhom kont. Għandi kull dritt. Jien mhux qed ngħidlu isma' mort sraqt il xi ħadd. Mhux hekk. Għax mhux veru saraq il xi ħadda, però skużi ta' qiegħed inti qed tobbligani nagħmel xi ħaġa kontra l-volontà tiegħi. M'għandek l-ebda fucking dritt tagħmilha di, jien fuq dik qed niġġieled fuq dik qed nargumenta. Le jiena naħseb li serqunna l-ftit żmien il-ftit libertà li kellna. Jien hekk naħseb. Kemm kien hawn nies illi batew. Għalhekk. Jiena missieri. Jiena lejli ma serqulix il-lejli tawil il-libertà pereżempju. Iva, imma x'inti kont konxu. Jiena missieri taf kif spiċċa għalla xidur isu ħmar ta' sinja mal-mejda. Ma, kemm naf bħalu. Missieri l-lum ħajala għara faw s-sulġi ħajala 82. 82 ħajala. Fi żmien il-COVID kemm kellu? Kellu 76 kellu. Lija, 77 kellu fi żmien il-COVID. Anzi għanda
spiċċa la affettwaw l moħħom men spiċċa marant psikjatra. Ejwa kamon men, ma għandekx qalb għal tibqa' tbeżżaħħom. Eklu waħroġ naqra ħad iġġennenaw ġew. Ħat iġġennenaw ġew għalli li eklu waħroġ naqra jien. Eklu tibża tara l xi ħadd ġej minn dinha aqsam minn naħa l-oħra. Taħs eklu tilbis maskli, eklu xej. Milewlu moħħu ja ħasra. Ħażin u ħsara. Dawn in-nies iridu l-ġid. Nistennew il-biża l-ġdida li ġejja. Aħna lesti għalija. Aqqas jekk ma nkunux nafu x'inhu ġej għax mill-ewwel inxommu aħna. Darba ta' ilu. Immaġina, il-Greens kien għadu il-ħanut iż-żgħir mhux il-kbir is-supermarket l għandu issa kien ħanut żgħir fejn il-BOV. U niftakar kont iltqajt ma' persuna u qalli kien żmien l-ISIS, tiftakar żmien l-ISIS. Ejwa. U l-biża tal-ISIS u qalli l-ISIS. Meta Putin faqqalhom il-bjer ġo Sirja. Eżatt. U l-ex Prim Ministru tagħna ma rridx idaħħallu l-vapor hawnhekk għax kontra. Mela. Għax kellu wardi li ma jdaħħalhomx hawnhekk. Taħdem is-sistema. Niftakar għalli l-ISIS għatlu Osmani. Għatlu l-ISIS għatlu qabel kien hemm il-Y2K. Għatlu qabel il-Y2K għatlu kien hemm affarijiet oħra. Għatlu niftakar għatlu taf kemm il-darba qalu li ġejja l-aħħar tad-dinja għatlu konnu qatt nistenni għatlu qatt ma jiġri xejn. Għatlu llum għatlu tissemmi l-ISIS għatlu 4 ijiem oħra għatlu jibdew ġejjin il-vulkanijiet. U terremoti. U di kull oħra għatlu xi pandemija kont għatlu kont profeta. Xi ħaġa jibqgħu jivvintaw. U s-sarbatija moħra naraw biex inu ġejjin. Issa, alien invasion bissa għadhom ma kontentaw. Jiena darba minnhom kont rajt lista ta' xar affarijiet li kien fil-pjan illi din tal-alieni kienet waħda minnhom. Tal-Illuminati, jo. Ejja. Nsejtx kienet eżatt. Project Blue Book. Project Blue Beam. Dik ta' Fatima kienet waħda minnhom ukoll eżempju. Aha. Ejwa. Inti qed tajt dik kazz kbir ta' Fatima, Dikka Fatima min kienet? Mux it-tifla ta' Muhammad? Aha. Mux hekk. Muhammad. Ejja. Ma kontx nafa. Qatt ma tħall. Affarijiet dik kienet waħda minnhom. Xi ħaġa li vvintawha huma. Mhix veru seħħet, però dak li jemmen għalejlek veru. Qasdek ma raħiex. Sewwa. Jekk jarawlek xi ħaġa fis-sema llum u joħroġ lok xi ħadd mill-Knisja mhux illum ta' eżempju jiena f'50 sena u x'illum ma tantx għadhom jiblawhom l-affarijiet. Anka qawlu anka reliġjużi stess. Żomm, ta' inti ta' fassa fuq l-ostja Derwiċ Kristu. Ejwa dik tħallna nikkommentaw jiena win fuq. Il-minat lek li jiġbaħ nsejt. Po, Edgar Allan Poe. Qed jaraw il-Ġesu. Ejja. Biex ħadd jaf kif kien Amen. U inti tħallet minn għadu jemmen fihom dawn l-affarijiet. Edgar Allan Poe. Għatlek kien ħalija dak Edgar Allan Poe. La Madonna eżatt. Bil-mustaċċi. Kif insomma jgħid fuq bdejt ngħid timma daw bis-serjetà. Jaħasra. U għandi kun il-Knisja aċċettata li hija vera miraklu. Veru. Mhux hekk kien l-artiklu. Għandi kun hekk kien l-artiklu. Jibma qaċ naqra rajt l-ostja u mhux ħanoqgħod naqra. Rajt l-ewwel biċċa sa fejn jgħidlek Seymour u ma wasalx iżjed. Trickster dak. Kazzat oħra ġifieri. Mhux ovvja li kazzat oħra. Ara hawn min reliġjuż u moħħu tajjeb u jgħidlek isma' hemm sa ċertu punt fejn nasal nemmen sewwa għax il-fejdi tiegħu forsi ikkondizjonatu jemmen ċertu affarijiet ma bħal daw l-istatwi li jekbu u jekbu u jekmodbu. Jien bir-rispett kollu jekk vera jeżisti xi ħaġa u jirdu wassal messaġġ għax ma jaqbadxu jinżelaw jgħidli ħanoqogħdu nillabu bl-ostrejna statwi. Le. Ġifieri dak parti mill-podcast tal-lum kienet. Kollox l-istrateġiji. Strateġiji fejn jitlu affarijiet psikoloġiċi. Kemm ilu jibazzajan fuq aħħu li mobile. Mudħana raħin. Daw l-affarijiet illi jaħasra jekk taqbad torbot kollox fl-imkien. Mela.
Għax qed iżommuna skjavi minn kull aspett. Psikoloġikament, fiżikament u spiritualment. Dik tal-blies, reliġjon. Mela. Qed tgħidlek minflok qed tgħallmek l-ispiritualità, qed tgħallmek tkun fidil. Mela. Din l-istess ħaġa bħal dik tal-gwerra li semmejt inti, jew inkella qed titikminaw u jerġgħu ħadilek min-naħa l-oħra, qed jippromovu l-paċi. L-istess minn qed wara l-kwinti jaqalaw il-gwerer. Mhux hekk huma. Jew inkella jirreklamaw is-saħħa u ikel tajjeb, imbagħad jaċċettawlek imbarazz fl-ikel, fis-soq tal-ikel. Jew inkella Kevin, għax jien xi ħaġa li nħaraq jien, mur ixtri healthy food. Healthy food. Frott, ħaxix, l-iktar oli. Mela, ekku. Mbagħad mur tixtri l-imbarazz. Mela. Daw l-affarijiet fil-verità, allura trid in-nies ikunu healthy. Għax jekk in-nies ikunu healthy, inqas pejjeż għall-gvern. Aċċettabbli u diċenti l-prezzijiet. Diċenti, mhux. Naħseb jiena. Id-dieta, jiena l-mara dejjem tgħid id-dieta għolja ta'. Id-dieta għolja. Vera. Mhix hekk. Jiena ma nafx għax jiena mhux jien nixtri. Imma id-dieta għolja. Imbagħad jiġi xi ħadd jgħidlek imma skużi ta' mhux it-tort tal-gvern. Għax qiegħda il-kontroll fuq il-prezzijiet. Kif m'hemmx kontroll? Kontroll fuq il-prezzijiet ikun hemm mhux qatt jagħmel li jrid ġungla. Ġifieri jekk inti xajt jidna ferba frawlit minn għandha 6 euro. Umbat minn għand li ieħor xajthom 4 euro. Għal xi xtadan 4 u tal-ieħor 6. Għax m'hawnx kontroll. Anka din li semmejt inti li tixtri affarijiet healthy. Jintu għax tgħid li ġib li pakkett u jgħidlek organiku ħanemnu ta'. Jien ma nemmenhomx ta'. Bl-aġenda u bit-taħwit li għawillhom tu għax tiġi u mbagħad ikun eżempju ta' xi prodott renomat bħal eżempju jinnaf tal-cornflakes u hekk xisimu tal-Kellogg's. Nemmen. Iżjed ma jkunu jafu bih, iżjed nar meħlem jiena. Iżjed nar meħlem. Daw ta' snien toothpaste. Illalla men, kollox ħażin. Deodorants, sapun, kollox diħel ġol bloodstream, shampoos. Kollox ġol bloodstream diħel, id-deterġenti li taħsel ħwejjeġ bihom ħadd ilbishom inti. Alla res toqgħod tagħti każ għax tiffissa. Kollox tiffissa. Ma tix tagħmel hekk ta', però konxu tagħhom. Le konxu tagħhom fejn nista' nevita li jekk jeżisti pereżempju roll-on kif għatlek l-ewwel without aluminium. In-nies qed jgħidu l-alla daw men. X'qed jgħidu kemm hawn affarijiet li qed nużomhom nisqas jafuhom dawn l-affarijiet, ġifieri. Hemm min jaf ħafna iżjed milli qed ngħidu aħna wkoll. U żgur. Però aħna mhux għal dawk qegħdin hawn illum għal min diġà jaf, għal min ma jafx. Qed tifhem aħna m'aħniex għalliema. Aħna l-ewwel qed intqajna u qed nieħdu pexxir nitkellmu dik waħda. U barra minn hekk milli nafu aħna li naħseb li jista' jkun ta' li jista' jikkontribwixxi xi ħadd minnu u jista' xi ħadd jieħu xi ħaġa tajba minnu, jiena nieħu pjaċir meta jiġi xi ħadd jgħid isma' stjamen imnalla għattek tax veru tajt kas u veru għenitni. Alla jtella nejġenna jiena jgħidli hekk. Għax bil-ġid tuħu pjaċir bieħu. Illum anke t-television jekk toqgħod iskollox anke t-television illum jikkundizzjonak. Bla dubju. Dak li qed tara, dak li qed tisma' kollox, mużika whatever ta'. Kollox. Kollox. Television mhux mezz ta' brainwashing. Ta' kondizzjonat. Ismu programm. Ekku. Ġifieri l-aħbarijiet. X'nagħmlu? Kif tgħidli li ma nagħlqu Mara nagħlqu. Mirko, kemm inna? Naħseb Mirko raqat. Il-ħanina ġiet normali ta' normali aħna vera. Mela, thank you Kevin. Grazzi lilkom l-aħwa passu. Thank you ħafna, thank you tal-li segwejtuna. Narġgħu nfakrukom fuq l-event fit-31 ta' Mejju. Ġimagħtejn oħra. Nisperaw li narawkom hemmhekk. Ejjew taħdu pjaċir żgur. Għandna video, għandna dokumentarju preparat. Satej, Kevin. Satej, daqsxejn dettallu informazzjoni. Tal-ġen. Proset. Grazzi lilkom. Thank you ħafna. Thank you.